Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għal il-podcast tal-lum. Grazzi tal-li rġajtu għedin is-seguna. Illum għalna il-Carlos da Battista. Grazzi tal-li rqajt l-istedina. Anzi, grazzi li l-ek demni Hugos, ġejt u vera apprezzajt li rġajt li biex niġi. Meta l-intaw, dejjem tkun diskussjoni. Ejja, vera. Fuq film so hekk. On and off kamera. Fuq xi qed taħdem bħalissa, ħanibdew minn hemm. U l-istrina, mela, bħalissa dak il-verità. Il-show? Għanna show, għanna sansul ta' għanna show, ma daka bazzikament huwa comedy, stand-up comedy show. Jina u metti konni n-letkelmu fuqa, namlu xaħġa kompletament differenti, wild, u bazzikament ħakunu jienu iktaru minn li jina iktar pala l-script writer, pero ħankun kol fuq il-palk miegħu għandi biċtejn biex nirrelivja, imma insomma sa taraw. U ħajkun vera hard-hitting, viscerali ħafna. Tkun available online u hekk. Jista' jkun, probabbilment aħna nifilmjaw, mbagħad kif nużaw ma nafx, ma ddeċidejniex imma tkun tal-ost jew anke bħala dokument għalina u bħala rikordju għalina, ma parti minn hekk li qed nippjanaw nużawha. Għax hu l-pjanu li jekk immorru tajjeb, nispera immorru tajjeb. Nibdew nagħmlu xi ħaġa regolari dan, isu stand-up comedy show, jista' jkun mbagħad naraw jiżviluppa kif jiżviluppa ma lissa naħdmu hekk. Mbagħad qed bħalissa niktbu għanna TV series għaw Malta jisima The House Where Devils Dance, dija thriller/horror egda xej taħsbu ħaġa jkun oħra. Għed niktbuħ ma' team ta' kittiba jina Abigail, ovvijament bħala Take Two, u għed naħdbuħ bħala ma' team ta' kittiba f-setting ta' writer's room. Writer's room. Ejja, baz, kollok, ikonna għedin 1, 2, 3, 4, 5, 6 writers. 6 anzi 7. Ħanġu saċa tiħor. And everyone pulls in their ideas and dinamika ħafna. Aħna ġiri ħdimna qabel writers, u max qabel, per esempio, Limestone Cowboy ħdimni jiena John u Abigail. Ma kienet writers room zaħira, di writers room daqxej imdaqsa ġiviri, u tistaħanta dinamika timbidel. Plus janna proġett ma' John u koll, bħalissa jgħat on hold, imma jgħat hemm u koll TV series oħra. Mbagħad qed naħdmu fuq comedy, ma dik għada just idea fuq comedy. It's a very good idea, jiena comedy nħobbu, anke da show li ġejda comedy ukoll. Min dejjem ħabbejtu comedy. Hemm ħafna affarijiet, mbagħad ovvjament ma nafx jekk tafx imma jbiegħed l-Amerika s-sajfili. Allura qed naħdmu flimkien u qed nagħmlu proġetti separati wkoll u għandi 4 dejat illi jekk alla jrid. Mhux hekk. Imma dawn huma affarijiet. Ma dawn huma affarijiet illi mhux bħal qabel, mhux story driven, iktar isu programmi dem xtaqt nagħmel, fimt, ideatek, għat jissa nagħmilha. Allura Castello vera kien tajjeb. Castello jena għalija kien jena għalija Castello. Kellek nagħmel Pulp Fiction fil-passat, u mbagħad terġa' tmur fil-futur, terġa' tmur fil-passat. Castello tagħna opportunità biex kif qed tajt inti nilagħbu, jiena nħobb ħafna l-magic realism. Fej inti kif għandek id-dinja reali, mbagħad tidħol dinja ta' fantazija, mbagħad titħawwad u anke kif tajt inti tilab bil-timelines. Le Castello jiena għalija huwa naħseb l-aqwa proġett li qatt tagħmilna, ħankun onest. Naf il-tim kollu ta' ruħu għalih ġifieri, u naħseb ħarġet mhux naħseb ħareġ biċċa xogħol ta' vera. Vera jiena jekk kemm proġett li nista' ngħid vera jekk inħares lejn ngħid alright dana I'm happy with dana yeah this is a good anke stampa l-koluri u hekk. Castello. Kienu tal-ost. Le. It-tim u tinduna li t-tim
Għaxa, ovvijament, film iktar minn anything else huwa a team effort, sewwa. Imma tindra kemm matura t-team fuq kull livell. Ġifieri. Mhux hekk dejjem titgħallem. Mhux hekk, eżatt. Jien dejjem kienu jogħġbuni dawn il-films li jkunu mixbudin fuq l-8 millimeter hekk l-istampa kif tkun. Tal-ostja. Għandhom dik il-ċerta fil grain u ostja, ma nafx, issa l-aħħar li kont kellimt ma' Mirko għalli dik tista' terranġa. Mela, il-lumma programmi stajtuk dak il-fiju, dak il-texture. Fil-fat, Triq is-seba, ma nafx qasmajt bih, dan u proġettana, dak kien Triq is-seba kien proġetta 7 short films. Ejwa, mela, ħal-istjaj. U dina ispirata, kull film ispirat minn wieħed mid Dnub Mejta, 7 Dnub Mejta, 7 films, sewwa. U mbagħad inti li ġonġihom kollha flimkien apparti li huma 7 stejjer li jsuru ġo 7 tidjar fl-istess triq għalhekk triq is-seba. Ekun hemm il-Madonna, l-istaw tal-Madonna li ddur dar kull fejn tasal il-Madonna u toqgħod u tidħol f'dik id-dar. Għalli d-ġimma wara l-oħra, taf kif iġiblek il-Madonna u z-zomma jek triċi u le. Kull fejn tidħol il-Madonna inti nidħlu magħha u naraw l-istorja ta' dik il-household. U dak konna minni li kull film kellu stil differenti. Kien wieħed black and white, kien wieħed il-kamra tibqa' static u kien wieħed stil 80s. U dak kien vera ġobni hekk vera grainy. Tal-ostja. Dak għalli wieħed mill-iktar wieħed favoriti tiegħi. Per eżempju, ma nafx l-istampa toġobni pal meta kien hemm dak il-film Carlitos Way, eżempju, ma nafx tissemmi. Dak tkun l-istampa. Dak għandu stil verament 70s cinema ngħidli. Ġbuni dak il-film. Yes. Ittik xi ħaġa jenna feeling ta' xi ħaġa retro. Jiena s-cinema ta' 70s hekk ir-Robert Redfords u dawk għandhom xi ħaġa għalihom. Ma domx jaħadmu daqsek film sostja kif naqbatni. Illum il-ġurnata tara xi film l-istampa tkun vera ċara u hekk qabel kienet tkun naqra iktar mudlama biex issa taqbad naqra. Le iva żgur kif jiena illum skont l-imċinema miċ-ċinema Amerikan huwa ċinema Amerikan, il-ċinema Taljan huwa stil għalih, ċiniż huwa għalih, il-Franċiż huwa għalih. Fim, jiena pereżempju jogħġobni ħafna ċinema Taljan, jekk inti tajli. Stja marret naqalura ma xena ta' sinema Taljan, ma diġ daqshekk istja. Insomma ma nafx, ġifieri. Ma nafx, m'għadniex nara daqskemm qabel kienu jkunu iktar kif naqbad ngħid. Insomma, inti lim-ċinema Taljan qed tajt bħala ċinema Taljan. Normali, mhux li jkunu film żgħar ngħidulhom, il-film il-kbar. Ifhem, ħanajdlek, jien naħseb bħal ma joħorġu l-Amerika, per għax l-Amerika letteralment meta jgħid joħorġu jisom pastizzi l-Amerika. Ġifieri għandhom industrija enormi, sewwa letteralment enormi. U joħorġu ħafna films, kull tip ta' film. Jiena Taljani forsi ma joħorġux daqshekk films. Imma meta joħroġ wieħed tajjeb, joħroġ wieħed tajjeb. Mela. U issa jew għax aħna Mediterranja allura we resonate with b'dik il-texture, b'dik il-blok l-emozzjonijiet, b'dik dok l-istejjer, jew ma nafxiex. Imma jiena. Ifhem, qabel eżempju stajt tilab ċertu affarijiet diskors u ċajtu affarijiet oħra waqt xi film. Illum il-ġurnata ma tistax tagħmelhom dawn l-affarijiet. F'liema sens tista' tilab kif? Eżempju, jikkanċellawk f'ħafna jekk tissemmi kontra gays jew Hitler jew hekk, qabel jekk tiċċajta b'Hitler jew hekk kienet tgħaddi passabbli. Imma bħala films qed tajt jew bħala kollox. Bħala kollox. Imma films ukoll jiġi tembrata għal. Għax pereżempju toqgħod attent ħafna għadu per esempio stand-up comedy. Għalbara, t-tejt mux ħatamel ta' fantozzi l-lum? Probabilment, le. Fuq ċertu da. Inta t-tkellem fuq political correctness. Eżattu, anki gender u affarijiet għara. Ma tistax tamel. L-lum t-toqgħod ħafna iktar attent. Għax tiġi cancelled mal-ewwel. Yes, pero per esempio stand-up comedians, jena follow ħafna stand-up comedians, specialment Ingliżi nifollow jamma l-Amerikani per eżempju Bill Burr, Dave Chappelle, jina wieħed joġobni ħafna xi l-ostra jismu nafu ta' ma Doug Stanhope, smajt bih. Doug Stanhope jiġifieri għandu stil vera joħroġ minn hawn visceral, ja kważi, ma fis-sens li jekk inti stand-up comedians they do push. U jkollhom ħafna ġifieri reżistenza anke ma pereżempju dak kien joġobni Madonna, dak li kien derf ta' Silent Bob.
ta' madonna nsejx kien jismu li jagħmilha tal-qassis Mirko. Minu Mir, taf minu? Kien tajjeb da, kien komiku tajjeb miet. Kemm ilu dan? Ilu nara, sa mastja ma jistax jiġi jismu f'moħħi ħarba. Jema ta' qassis kif? Inti rajtu ġej Silent Bob għaw ta' Le, ma sabna. Ikun qassis. Alla tajjeb dak, komiku tajjeb ieħor kien. Naħseb nafal mettajt ma mux għed niftakar ismu. Kien jatħaf kellu rutin fuq Alla u fuq Ejwa. Nafal mettajt dakka mux komi tajjeb, dakka madonċi ta' jina għalija dakka is the best. Nsejċ ismu. He's the father of modern comedy, one of the fathers. Xismu stja. George Carlin. George Carlin. George Carlin is like. U dak u kol, per esempio, dakka per esempio il-Kristjani, daw il-Kristjani fanatiċi tal-Amerika, dawk ma jaħmluħx, men, kem kienu jaqlawlu, jgħidu, meta miet, niftakar meta miet, kienu bdew jitellaw ħafna santi u affaritek, għaxu kellu waħda minn routines, jgħot jaqbat ma Alla, speċi ta' u tittoqgħod attent, fl-aħħar ma tittoqgħod attent but he used to do it, però kif kien jagħmilha kien hemm ħafna sens, għax jiġifieri u vera kien jikkritika u kien jimbex u kien però jagħmilha b'struttura. Kien jagħmilha b'ħafna intelligenza u vera tajt fimt u mbagħad dak għandu rutin, waħda rutin, mhux it's not even a comedy man, mhux comedy routine, iktar qisu a social critique tal-gvern u tal-ħajja soċjali u l-ekonomija Amerikana. Komika fl-istess ħin. Titħaq għaxu kif jgħida, imma meta jgħida, there are points imma jkun hemm stretches li intu you're not laughing, you're just listening. Per eżempju, jogħġobna ħafna wkoll Dave Chappelle. Dave Chappelle, nitkellmu komedi. Dave Chappelle, tara Dave Chappelle meta kien żgħir. Imma tara ħissa il-madonċi. Rajtu half-baked. Ejja, ma żgura, mhux ovvja, rajtu, jien Dave Chappelle joġo intelligenti, men. Hemm daw il-tip ta' u hemm ħafna pereżempju Doug Stanhope li kont qed ngħidlek dan letteralment jgħidlek affarijiet atroċi, ma kif jgħidhom. There are a lot of styles, tifhem, I kind of like almost every style, but pero George Carlin naħseb is one of those that stand out jena George Carlin follow jgħidu ħafna. Dak George Carlin meta kien żgħir, dakka kien magħruf għax kien wieħed mill-ewwel, jekk mhux l-ewwel comic li jagħmel rutina of words you can't say on television. Fi-start netku fis-70s. And he said them all on television, u għamilha fit-television. Ġifieri, u xej jibda jgħid l-affarijiet kollha llum ngħiduhom, dick, cunt, vagina, li qabel ma kontx tgħidhom, dan għandu rutina fis-70s. Ġifieri minn dejjem kien, he was always pushing boundaries, and that's what comics do. Comics push boundaries. Ma tistax titkellem ħażin fuq. Dak iż-żmien le. Malta għadna l-istess, ma tistax titkellem. Le, Malta għadna l-istess, imma llum ħajk xed jiġri llum. Bla sens. Ejja, bla sens. Ħana jekk attention kif ngħidha di ta' bla sens. Għax jien naqbel li bla sens. So 100% bla sens. Speċjalment illum għax illum hemm il-social media. U il-social media it's pure freedom, it's complete available għal kulħadd. Unbounded freedom. Fil-fatt kif tista' tara li tiġri Malta, ġifieri podcast partikolari taħseb taf għal min qed ngħid. They push boundaries like crazy. They push boundaries all the way, ġifieri. Però what they do is good. Fis-sens dawna veri tkellmu ħażin, għandhom jokes pastażi, però in their humor is good, it's good. Ġifieri jiena għall-ewwel kont ngħid l-istra men too much, ma bdejt narah. Imma bdejt li għattaw they're pushing boundaries. And that's what comedy is that. Inti comedy is uncomfortable. So on some level. Inti fil-fatt Rowan Atkinson jgħid dil-quote. Rowan Atkinson jgħid life, I'm not sure if it is ħalli prova ngħidha kif life is a tragedy in close-up and a comedy in long shot. Fimta? Inti qiegħda fuqek hija traċedja, ma x'ismu and it is u mbagħad it-traġikomiku dak li hu u dik il-quote vera toġobni. Qed ngħidlek x'ismu u pereżempju x'ismu Jimmy Carr.
Jimmy Carr m'għandux 4 ċajti ta' atroċi. Atroċi, jekk inti tismagħhom tajt ma' tonfi. But you understand, this is a joke. U jiena nemmen ħafna li. Ma mhux kulħadd joħodha kif jiċċajtaw Jimmy Carr jistjatna qas Trump jisu robotizzat. Mhux għalhekk biss, ma l-affarijiet li Jimmy Carr. Jimmy Carr għandu ċajt fuq il-Nazis, għandu ċajt fuq għandu ċajt atroċi men, ġiek tajt il-Madonna, kif qala di. Però jiena nifmu għax if you think about it, il-ħajja tad-daħ men. Lemma l-ħajja vera tad-daħ. Ġifieri aħna il-ħajja tad-daħ. Għedlek kux jtnejxu ġo simulazzjoni. Issa ħammorru hemm. Issa mmorru hemm. Le ma l-ħajja tad-daħ għax jiena inħares lejn id-dinja. Inħares lejn kemm għandna beliefs ridikoli. Inħares lejn kemm niġru wara affarijiet u l-ħsar li nagħmlu għal xulxin għal raġunijiet fl-aħħar mill-aħħar. Puerili, man, alright, għal-flus, għall-art, għall-ego, il-lostra, l'ego ta' we crush each other because of our ego, so, yes, ġili batejt minn ego, don't get me wrong, I'm not a saint, imma naħseb izbaħħaġa li jtiġ għaxċet nikber illi l'ego madux daqsek importanti għalli, and now I just appreciate I'm alive. And that's why I like, jina ċerta fajt li najt, u ma najdhomx publikament, mux għax nibza, ma najdhomx publikament, għax ma rriċ ħesil men. Imma ċerta fajt li najt, u ma mwerin, because I love comedy. Jina dem najdilom, u min jafni jafasli, I cannot resist a punchline. Jina jek naf li, għettin kemm there's a punchline, toħroċ, fin? Ovvijam mux għamur najd ċerta fajt on air, għal-kem fi xoħa najdu, fi xoħa fuck it all out. Ġifiri, yes. U dik ħaġa li ġrat, għed tiġri issa, thanks to social media, thanks to, nistan semmijom, Buy to Bacon, thanks to Buy to Bacon, anka ħabbatan, illi ġawek, mi mort fuq. Anka, le, huma bażikament they established a brand new road. Illi men, letteralment, naqtaw il-ċuċati, Buy to Bacon, aħna plu tal-Buy to Bacon, veru. Issa, tobbu ma tħobbomx, pero they're empowering artists to speak, u koll. Mux huma biss, there's a whole trend that's happening right now, illi aħna iktar qed nitkellmu. Qabel kien hemm ħafna iktar omerta, ħafna kien konna nibżgħu nitkellmu, u issa iktar qed nitkellmu, u hemm bżonn li iktar nitkellmu. Sija bħala għal mental health tagħna, għax iżżomm kollox ġo fik taffettwa ħafna, u sija jekk irridu il-pajjiż infejquh mill-problemi li għandu u għandna problemi kbar, hemm bżonn li nibdaw nitkellmu ċar. Mux hekk. Jena, eżempju, Mirko jaqta li ħafna midda. Jien nidaj. U tipo, l-aħħar podcast ma għata xej u etnajlek jen nis. Jisu kullħat ma jitkellem ħazin. Dika jessu. Holier than thou syndrome. Mux hekk. Ma dika narajna li kważi in-nis dika jħoss, hemm ċerta ħaġa li jieħdu gost illi jġudikawk, ħalli ma jġudikawx lilhom infushom. Jneħħu il-guilt tagħhom, jneħħu dik il-shame tagħhom billi they throw it on you. And they throw it out. U jdaħlu reliġjon għax hekk u ma dika. Fil-verità jekk joqogħdu jaraw x'nemmen jiena għalija jisa tipo kif naqbad nejlek, xi ħaġa komun, mhux għax indaħħal alla, għax intwilit niġri ġol bars lemmu l-għura inti xħat isma' mhux da u affarijiet oħra bħalma konna tkellimna waqt nixfu l-karti. Niftakar. Kollhom kien ħass li tisma' anki żżar men, tfal żgħar jiġu jidgħu men. Ġifieri mill-iskwola, m'hemmx għalfejn toqgħod tal-momenti jew nisimgħu kont tifel żgħir kont nismagħha li aħna l-Maltin waħda mill-karatteristiċi tagħna hi li nużaw ħafna kliem ħażin. Pereżempju kieku darba kien jgħidulna li istja Malti tintarfu jekk tkun pereżempju Londra tinduna li hemm Malti għax tisimgħu jgħid jew issa. Is it good, is it bad? I don't know. Is it good, is it bad?
it's a parti mill-kultura tagħna. Issa billi tajtu le ma ħanajdlek it is ħaġa maħmuġa, ħaġa li tbaxxik u tbaxxik u tellak men mhux erba' tikliem wara xulxin HAQQ għandna ZO fim come on ħanoqogħdu sejn it's bullshit man. It fl-aħħar mill-aħħar it is all nitpicking on fuq affarijiet ridikoli u għaxxati tilek jiena right biex ma nħarsux vera li l-problemi seri, għalla naqbdu fuq iċ-ċuċati u l-problema serja, ħajlek storja bro. Il-kelma ġihad taf minn fejġiet int? Insejt. Mela ħajdilek. Ma dak fi żmien il-kruċati, sewwa, meta il-kruċati marru il-Palestina u il-Holy Land, daħlu hemmhekk daw il-kavallieri Kristjani. U dak iż-żmien il-Musulmani kienu ħafna iktar avvanzati mid-dinja kristjana, ġifieri. Fil-madrasa il-madrasa is a university ta' Baghdad, ta' Cairo, kemm ħafna. Daw kienu jitkellmu kienu diġà ħarġu teorija ta' xisma, ta' nuclear, kienu ħarġu bit-teorija li if you can divide the nucleus, you can generate so much energy. They already had seen it. Għaxum ma inventaw l-algebra. Eżatt. Issa, meta per eżempju. L-algebra diffiċli biex tifmu. Ejja, imma isma di, meta mbaġġew il-Kristjani, daw il-Borzjani jisu għanna barbari, kienu għuru slava, xin ignoranti, għanna letteralment dak iż-żmien l-Ewropa biex tagħmel toj li toħroġ patattek minn ġotti għaw tagħmel fit-triq. Dik kienet, u hemmhekk kienu kollha stja hygiene, kull raġel ta' ċertu statura kien irid ikun poeta, kien irid ikun filosofu, hekk kienet. U meta ġew il-Kristjani daw, bdew joqtlu, jaħarqu, kien hemm każ partikolari fejn meta il-Kristjani daħlu ġo dan il-raħal u letteralment kien hemm anke atti ta' kannibaliżmu. Però x'beda jiġri? Il-Musulmani ma bdewx iqumu, bdew ħallu dal-affarijiet jiġru. U x'ismu? Ma bdewx jagħtu każ. Kien hemm wieħed, a particular person, insejt x'ismu. Darba minnhom daħal ġo moskea u jew ma ħasilx idejh, jew ma neħħiex il-kappell, jew ma għamel xi ħaġa which goes against their practice, their faith. U għamet waħda enormi ġu daru għalih, kienu ħaġġruh, kienu ħarġu għalih. U dam il-apposta. Dar fuqhom għallhom mela intom lili għax pereżempju ma nġużajx il-kappell. Sewwa ħatħaġruni u ħataqarquni. U l-dawk li ġew f'pajjiżna qed iżebilħu reliġjon tagħna, qed joqtlu n-nies tagħna isu ma ġara xejn u minn hemm ħarġet il-kunċett ta' ġihad, the holy war. Hemmhekk bdew jingħaqdu u hemmhekk bdew jiġġieldu lura. This is part of this history. And it says a lot about humanity li aħna nippreferu noqogħdu naqbdu fuq iċ-ċuċati milli nħarsu x-xitan fuq iċ ngħidu dik il-problema jekk mhux ħansolvu dik. Imma huwa iktar faċli toqgħod tgħid fimt. Jekk toqgħod tara ma' eżempju. U l-kummedja xogħla parti minnha hija li tesponi dak. Torik ix-xitan. Ħalli inti u torik kemm inti fimt qed tonqos billi wanker il-kelma, kemm inti ħafna paroli ma għandek xejn. That's comedy. That's the comedy. Qabel kont pereżempju qabel kienet toġobni pereżempju meta kienu kun hemm Joe D'Amico li hekk kienet sempliċi fl-istess ħin kif sempliċi. Kienet bħala diskors ma kienx ikun daqshekk ħamallu da u xorta kienet tkun tajba fem. Meta bżonn tkun ħamallu. Ejja mhux jekk tara pereżempju Jerry Seinfeld taf minnu? Insejt. Jerry Seinfeld, man, Jerry Seinfeld huwa comedian Amerikan. Kellu TV series isma' Seinfeld. Imma da tittara l-stand-up tiegħu dan letteralment. Jew pereżempju bħal Jerry Seinfeld ġej issa minn dal-waqt l-Ingliż x'ismu. Ejja, jena xgħultan moħħi. Nkun naf minn huma n-nies. Bħalissa Jerry Seinfeld jagħmel kumedja vera vera clean. Joqgħodlok hekk, anke kif jitkellem hekk, imma pereżempju hemm ieħor Anthony Jeselnik. Dan huwa comedian letteralment. Ma għandekx ċans juża l-kelma pastaża. U kif jitkellem, jitkellem vera mod monotone. Imma his comedy is built on
reverting your expectation. Per eżempju, ti kelmek fuq karozza, u inti taħseb ħajajt l-istorja tal-karozza, taħseb li ħajħdok hemm, u f'dat ħajħdok jidok xi ħaġa x'imkien differenti, u inti tħax tajt il-listja ma stennejtix. Again, u x'ismu, Mirko, x'ismu l-Ingliż li huwa vera clean, ġej Malta issa, ġi Malta qabel. Ejja, ġej issa fil-fatamur narax. X'inhu? Le! Għadi, għax ġimni fl-inkwiet. Għadna saħmur xil-ktib. Għallini, bro, tibdilix. Le, għanna. U għejja. Jitkellem ħafna fuq il-mara da dejjem bil-ġlek u jitċaqlaq ħafnek. Ma għafx jitolmi, ek għandu l-ħafna. Ma stjan sejta. Ankajjen, imma it's him, u bravo, dak super clean. Very clean, istra. Għax diffiċli biex taħloq kontest fejn inti n-nisħajt u umbat kif naqbat nejlek ma titkellimx pastas. Mux bil-fors, ta' naħħa diffiċli, ta' ostja. Mux bil-fors, għax inti tinsiex, inti hemm nies u nies. U għank bħal komedi jem ħafna stili. Jena komik li jitkellem pastas ma jdejaqnix. Komik li ma naf li ma jitkellem pastas ma jdejaqnix. It's a style. Jena hobba, I like all types of comedy. Tajjeb il-komedi kolla tajjeb, imma dark humor laqwa. Imma eżempju, kif naqbat nejlek, bħal ta' dannu santa l-ostja. Għandhom stil taħħom, għandhom stil taħħom ta' d-duri dawk. Ma eżempju biex taqla kontekst li inti n-nis ħaddaħħom b'mod mux pastas, ja vera irrid ikollok xi storja vera tajba. Bħal meta il-kelba ta' Mirko ħrat li ġol pouch. Di t-tajda, sa' mux għajt t-tajda, di l-ma niftakar di tajba kienet, ostra. Kif batt il-kelba, eżat ħratek, xup. Daħallek fil-dak, u fil-basket, għattili niftakar, ostra, niftakar. Daħħalt id-dejja, ek. Jaġu, inti mandunajċ, Mandunajċ, le. Inti mandunajċ, inti ma ta' di ma rajtux. Ma rajtux jemmurt biex namel joint. U kif għana għamil joint? Daħħalt id-dejja. Spoiler. Xorta ma tuġġa. Xie portani joint u joint u mux ħalħalli l-kelba jew tal-kelba fotti l-joint. Għazir, sakru. Dik xaħġa tadda vera. Ekk kunu vera tadda, ma tal-ostja. I like every type of comedy and the harder it is unbat l-Australian comedy il-dawk slavaċ, bro, slavaċ, ma dawk. Apparti dik, horror comedy, eżempju. Tkun naqa tal-biza u jkun hemm xi biċċiet tad-daħ. Dak, rari tara xi ħaġa. Hemm a whole series of films. Ma fis-sensi right, per eżempju ma tkun serja. Imma jkun hemm partijiet minnhom ikunu tad-daħ, dawk. Ftit tara minnhom. Ftit tara minnhom. Naf hemm xi film żekk, mhuwiex ma tantx niffollow jom jien, eżatt, ma tantx niffollow jom jien. Ma kulħadd hekk ma tantx tinbih. Però naħseb hemm niche market għalihom ovvjament. Ejja mhux hekk kollox, però ma tantx tista' tkellem fuqhom għax ma tantx naf fuqhom. So għal noqgħod inkun preżuntus jekk noqgħod ma tantx naf, imma naf li hemm xi film żekk għax naħseb meta nieqaf u naħseb ngħid joret naf li ġieli rajt xi film żekk. Pereżempju ħanajdlek li hemm film hekk, hemm films jisimhom Sam Raimi, għatsmajt bih Sam Raimi, dakka kellu series ta' films fuq zombies u ma ninsax jisima ġdawna tal-80s. Palta Dylan Dog? Xaħġek, imma iktar minnek ikun hemm jmur fil-passat jew f'dinja ta' fantasija jkollu chainsaw. Ash vs Evil Dead. Dawk joġbuni, per eżempju. Dak xaħġek toġobni. Jew Ash vs. Army of Darkness. Eżatt, dawk. Army of Darkness, dawk kienu cool, man. Dawk joġbuni, per eżempju. Immaġina dak iż-żmien kollox special effects għamel, ma kienx hemm xejn. Dak fl-80s dak. 70s naħseb l-għawrijiet. Mir, dak fl-80s u 70s. Ma nafux, imma somma. Way back. L-ostja. Way back. Anki meta kienu jisparaw il-shotgun. Għalla kienu jisparaw veru. Ejja, mela. Ġifiri, immaġinallum il-ġurnata bl-AI. Immaġinallum il-ġurnata bl-AI. L-lum sejrin l-lum l-AI jiftaħ bibin ġodda, it's wild.
what's happening is wild, what's coming is wilder, man. Taħseb li jaffetwa l-atturi? Ġirab da jaffetwa, l-AI ġirab da jaffetwa ħafna. Jena f'xogħolna stess aħna l-AI qed nużaw, ġuru mal-użaw, għall-ewwel jiena bdejt nirreżistih għax jiena bħala kittib. Dejnajt li mhux ħanużejja, ma tarax li jiena. Però imma mbagħad ma tibgħet induna kemm tajjeb pereżempju għar-riċerka, il-qazza kemm tajjeb għar-riċerka. Jien pereżempju ikolli idea ta' storja, ngħidlu m'għandi din l-idea ta' storja, qed nibni dal-karattru. U dal-karattru għadda minn hekk, għandna tini psychological profile tiegħu, il-permutations ta' fejn jista' jmur dan il-karattru jekk fit-tfulitu kellu di u kellu di u kellu di u kellu. Ħanara jekk jiena x'qed naħseb sew. U mbagħad itilu, mbagħad ngħidlu għaret, imma jekk ikollok tinterpreta pereżempju fuq School of Thought ta' Jung, jew School of Thought, fimt? Kif tara, għax Jung aħna nużaw ħafna Jung fi storytelling minħabba l-archetypes, shadow, hemm ħafna minn dawn. U tgħinek ħafna. Ma tistax għadna ma wasalniex fil-punt fej tajlu isma' ktib li script u laqqas trid tasal sem għax inti nkella xi losta ħad tagħmel. Ma tagħmel xejn. Ma naħseb xorta ma jkunx hemm it-touch uman. Le, ma jkunx hemm it-touch, imma inti tista' tgħidu ktib li script u mbagħad taqbad dak li script u tagħmlu inti it-touch. Fimt, tista' tagħmilha. Għax inti letteralment jekk tista' taqbad tajlu l-plott. Kollha tajlu wara l-episodju jibdek hawnhekk naw sejlin hekk u rid nasal hemm. Tista' tagħmilha mhux ħajkun tajjeb ta' livell sissa għax dik il-biża għax jiena nemmen li bl-AI u milku ma tantx jaqbel miegħi 100% fuq għadi kollox sissa. Għax ma nafux jien ma nafx x'inhu ġej. Però biex għal-riċerka, biex taġġel iktar il-base work kumbat ħalli tkun tista' tibni. Tejnek ħafna, u l-lum fl-industrija ma tistax tibqa' tgħid lejn mhux ħanuża le għax inti taf illi kulħadd qed juża. Allura inti ħatqalurek ma tużaħiex. Mhux hekk. Issa is Malta jew mhux Malta, ma nafx imma nafu ċerti li barra minn Malta tintuża, anzi llum hemm push illi anke u nemmina llum fl-iskejjel hemm bżonn illi nibdew nesponu l-tfal għal-AI. U nesponu għom ukoll għal-perikli tal-AI, illi ma nħalluhomx isiru għazzenin, għax indi dik il-problem, jena hekk nara l-problem tal-AI. Waħda minnhom. Inti tiftakru l-film Idiocracy? X'ismu? Idiocracy. No. Ma rajtux? Le. L-ostja da jkun hemm soldat insomma u jkun vera ignorant u jitfaw ġo danaw, madonna, ġo inkubatur biex jorqod biex jaraw kif jaġixxi l-bniedem jekk jifriżawh. All right. Fim? Insomma. U da min ikun ħaħseb il-proġett jinqabad bid-drogi u hekk kull proġett jingħalaq għax ikun top secret u jgħaddu xi 500 sena u f'500 sena d-dinja ssir żiena kulħadd ignorant. Mħabba l-AI qed jgħidu tipo ta' bit-teknoloġija fimt kulħadd pereżempju jilbes l-ewwel darba li rajt il-Crocs fuq dal-film. Jiġifieri kulħadd libes il-Crocs, eżempju, ħadd ma jaf kif jiżra, jagħmel iż-żera. Xejn, ġifir id-dinja tiġi tant kemm tiġi għażżiena u dependenti fuq l-AI li kulħadd jiġi stupidu. All right. U qisu hekk. U taħseb li ħammorru hemm? Ara l-futur, men. Ja bro, ħanajlek għaliex. Ara l-futur, ħanejlek. Imma ħantik eżempju. Għax nistgħu morru x'imkien ieħor. I mean, nistgħu niġu f'sistat fejn l-AI tant jgħinna lil proċessi naġluhom illi inti in a lifetime you can achieve 3 times as much, 4 times as much, għax fej qabel inti kont biex jinnaf, biex tibni dal-pjan, kien toqgħod tikkalkula kollox jien baba. Tajdlu smajna rrid nibni da, però rrid nżidlu dik u rrid noħloq strument ġdid. L-importanti li inti tkun taf li da x'jagħmel u dik x'tagħmel u dak x'jagħmel. M'hemm fimx qed ngħidlek li we can go there. Pereżempju, meta konna fil-qedem sewwa, konna hunter gatherers. Ġifieri aħna konna kollha nafu nikkaċċaw. Jekk inti ma tafx tikkaċċa ħatmut. Ġifieri aħna meta bdejna bħala razza umana, konna kollha nafu. Immorru barra fil-foresta, nafu x'inhuma dawk il-ħxejjex, nafu kif ir-riħa ta' dak l-annimal, il-footprints ħalli dak l-annimal. Illum m'għadniex nafu għadik.
Illum jekk inti titfani għandna fil-foresta u nara footprint ngħid il-los dak x'inhu qatt 2 hours, letteralment. Imma I still survive. Għaliex? Għax aħna adattajna għal-dinja moderna. U meta konna hunter gatherers bil-ġurnata tagħna konna nagħmlu għandna ħaġa waħda biss. Jew 2, waħda minnhom tiġri wara l-annimal u l-oħra u biex toqtlu u l-oħra taħrab minnu jekk xi tigra. Fim mhux vera, ħalli tmur id-dar tibnek. Illum ma tiġix wara l-annimal, imma llum aħna ġurnata nagħmlu madon xi 500 ħaġa komparat ma' dawk. Naħseb l-ewwel għodda li għenet il-bniedem huwa l-kelb. Żgur, ma dik hemm stika hemm rajtu alfa. Ejja, Jena alfa nara ovvja xina ħobb il-klib moti bla taf. Marit fuq il-klib. Yes, u il-kelb u għasta inkredibli. U vera. Tijak alfa kien. Tijak madonċi kien. Nofsu, alfa nofsu xitan. Ġnun kien. Ejja, le, kien tal-ostra. Ma naħseb dik l-ewwel biex li puxjat il-bniedem. Yes, l-alleanza mal-lupu. Ejja, 100%. Dika is documented fil-fatt. Automatikament alarm. Il-kelb. Ġinu? Automatikament alarm. Żgur hekk kienet. Jien rajt dokumentarju ta' kif kienet illi l-uman u l-kelb il-taqaw jaħsbu jew ma jafux ġifieri ġasti jimmaġinaw kif se taġrat li ġilup kien l-umani kienet ikollhom l-ikel, il-lup jindunaw li daw l-umani jarmu għandna l-ikel, l-adam u bdew minnu jersqu iktar viċin l-umani bil-mod il-mod, u mbagħad l-umani bdew jaraw il-lupi u bdew għadbulhom l-scraps and they became il-lupi kif għattajt inti they became the alarm ta' tribu jekk ġej xi ħaġa perikols mal-ewwel jinduna ħafna qablek u l-lupu u l-umani titih l-ikel lill-lupu. Ħaġa stramba eżempju kif imbagħad għal bniedem ħareġ dawk l-ispeċi kollha mill-wolves. Jien dik ma naf taf kemm il-darba. Imma kif il-madonċi. Eżempju, hemm ċertu klip li m'għadhomx jaqgħu taħt kategorija taħt wolf għax ma bħalhom xejn minn wolf. Eżatt, hemm ċerta klip li m'għandhomx jaqsmu mal-wolves mela. Ma nafx eżatt. Il-Mastiff għandu kun għataw minn mal-discendenza tal-wolf. Rajt xi ħaġa u ta' min imma lista kun ħajt ċuċata. Illi fil-fatt the modern dog does not come mhuwiex discendenti ta' the modern wolf. Discendenti ta' wolf li m'għadux jeżisti. The modern wolf is something else. Eżatt, Rajt xi ħaġa. U vera tara għandna Pekingese pereżempju jew xi King Charles jew xi Chihuahua. U tara lup. Kif il-Madon fi huma relatati daw. Imma aħna inkredibbli. Tara xi ismu xi wolf u tara daqsalla. Mela. Imma aħna dik l-arti tagħna aħna ttejmjajna kollox. Insomma ta' dak għax tħalt naqra fiha, eżempju jekk ikun hemm fil-pek dejjem ikun hemm 2 alfa, però l-alfa il-mejn alfa dejjem tkun mara. Ejja. Allura jekk inti ddaħħal bniedem. Inti kollok il-koppja. Il-pek ikollok il-koppja, dik il-koppja. Imma l-mejn dejjem tkun il-mara. Fimta? Isma bro. Sorry ma mhux fil-pek biss. U nistgħu ngħidu li rridu nisqożejrin hekk kemm irridu. Imma eżempju qiegħed immaneġġja ċertu affarijiet. Hemm iktar affarijiet stramberiji fil-wolf, però jekk iddaħħal bniedem u jibda jikkontrolla dawk iż-żewġ alfa, daw it-2 alfa ħaru kif jeliminaw il-bniedem. Istja? Ejwa. Ostra? Ejwa, x'ħajjippruvaw jikkompetu għad-dominanza. Għalhekk kien jikdmek. Le, tiegħi, mela tiegħi, kon naf li żgur tiegħi. Ejwa, għalhekk għax ikun irid juri d-dominanza. Mhux inti anke jiena lew ħaġa u xorta konti ġifina per eżempju kont dejjem l-ewwel Nikolien u mbagħad jkollu hekk. Imma xorta kien jisfidani, Kien jisfidak xorta. Kien jisfidani. Tkun l-alfa. Għaxu, he's a pack animal and you become part of his pack. Melux bdejt nara danaw fuq studju li kien sar, eżempju l-wolfs għandhom sistema ta' komunikazzjoni ta' meta danaw morru jikkaċċjaw hekk. Ejja, mela. Kif is-sistema ta' kif qasmu l-pek u hekk. Hemm vera sabiħa, hemm waħda vera sabiħa, hemm klip li spjegalek kif jopera l-wolf, kif on the march. L-alfa fil-fatt għax inti kif il-wolf pack kif jimxi, taf kien daġaw jitreviljaw ħafna. Hemm sistema ta' per esempio qudiem net
ikun hemm il-young bloods, ikunu letteralment lupi għadhom żgħar, għadhom ma laħqux il-maturità totali tagħhom, fimt? Le, sorry, qudiemnet ikun hemm ix-xjuħ. Ix-xjuħ, ħalli they set the pace. Fimt? And they are also expendable. Ġo l-snow, jimxu ġo l-istess. Ejja, mela, huma għax huma linja jimxu. Mbagħad warajhom ikun hemm il-young bloods, mbagħad ikun hemm in-nisa, u mbagħad ikun hemm is-seasoned warriors, il-fully mature wolves li huma il-proper hunters, u mbagħad fuq wara net, imma mhux wara l-bot, ikun hemm l-alfa. Għax l-alfa jqgħod fuq wara net ir-raġel, għax l-alfa jqgħod fuq wara net għal ġiex raġunijiet. Number one biex kun qed jara l-pekk kollu quddiemu sew, ħallek jiġi xi tret minn wara bejniethom jaraħ qabel. Sewa, u number two biex jekk the most dangerous spot is at the far back, fimt? Jgħat hemmhekk iżolat waħdu. And it's astounding dil-ħaġa, I mean, bħajtek, il-Madonna, you know. U meta tkollok kelb u tibda tinteraġixxi ma' almenu jien meta konna ġeħxi ma' dak l-ostja liva, ma' liva jaw, tibda tara, għax l-intelligenza tara. L-intelligenza tara. Dak taf x'kien jagħmel il-bastardo. Ma darba ħajn x'għamil dak. Ma darba tinsajjar u sajjar dik-chicken. Kont ferħan u sajjar chicken bil-patatek, sajjar chicken sieħa. U poġġejt biex nikol sewa. U ovvjament tajtu li kell tiegħu. Sewa l-ewwel poġġejt jiena, mbagħad tajtu li għax id konna mela. Meta kont irid nikol fil-paċi, kon naqbad l-insajjar kollox xien u bat n-tiħlik għalli nqot nikol fil-paċi. Għalmenu għamil l-ewel 5 minuti għet nikol mux dar-ostek. Kielu ġiħdejja, insomma, tefali jek, u għadna raħiri, tatlu forget it bro, tatlu ħallestin l-ewel bat ħantik. F'taqqa għada, jien għand il-mejdaw, un bat għand il-kuruturem, għam fej għal-bib ta' barra. Taħda l-Madonna kelb jgħamil li jek, jgħaris il-bib ta' barra, jibda jimbaħ, sal-kelb tijaj, jek nebaħ 5 darbit f'7 snin, ħafna. Jibda jimbaħ dal-kelb, u tela jiġri, gaz down, ma pum bolting. U jena ħatqatat Madonna ġara xaħġa, nfetaħ il-bib qomt warajħ. Immur iġi, ġara, jiva, ġara, mallindur il-kantunier, nsibu għem, jerġa jitħol gaz down. Fimt! Undu lajk, ja past, immur li fuq il-mejda jaħtaf li t-tiġiġa u joħodili. Ara naqra, mor ħattu taħta minn idej ħattu z-zegge, u kilta men, kilta, għatlu għatem ħanikola. Għadna, middix xej. Għara tara l-intelligenza, finta illa, jem kelma bil-mat, bil-A-H-A-S-S, finta, il-qazza. Eżempju, ommi kienet di l-ostja hope, ommi kienet tejda l-ammur, għajam il-bassjana l-missjeri, kienet munu tqajmu. Ejja, zgur, tal-ġen, man, tal-ġen, they're beautiful. Impressionaw. Le, jena, għajla. U dem jgħidu l-ħagġib kelpiħor, l-għor risposta jgħaleta mux ħagġib kelpiħor, muqt li jgħatnajda, muħet jgħidi zgur ħagġib kelpiħor, Karl. Imma jgħaddi ftit żmien, jgħaddi ftit żmien, għaxa jibsa. Ma naraħħixek, tajn, naraħħa. Għax forsi il-rispett għal-kelb li jħolli kelb. Il-rispett. Imma eventualment. Ma xsibx li kelb li dak imdejja. Bħalissa mux imdejja. To be honest. Fis-sens. Bħalissa mux imdejja xiex, bħalissa t-nerġa nirran, għax dik oħra, jinnej ġoflet, bro. Issa teħ ġoflet ma ħagġej daqsek mod. Teħ ġoflet ma ors minn għalih li huwa kelb, għax dan għanna polar bear, tabda kien fih dan madon enormi kien. Żgur kien kelb? Ma nafx, ma għandix idea. Jiena naf. Xi rajt ir-ritratti tiegħu. Dak meta kien jitla wolf. Kawek jitla. Jisu wolf kien. Le, he's a wolf. Anka biex jagħmel pipi, dak ma kienx jisaqajh. Il-kelb ma kienx jgħalli saqajh, kien jipixxi bħal wolf, zek kien tefalek hekk u taħtu jipixxi, mela ma kienx jgħalli saqajh. Kellu ħafna mill-wolf u anke meta kont ħattu għand trainer kien jgħidu tajdu Madonna dal-kelb għandna lupu men, dan minn fejn ġibtu. Kif fort ma trainer? Ma nafx, Le, għax hu stramp, li kien vera stramp, għax hu dik il-kienet tiegħu kulħadd għandna jgħod hemmhekk. Dak il-wiġġ vera gustus, il-sinu daqshekk għandna barra ħalqu u tajtu kemm ħellu da batter saqleh jodik snin u joħroġ. Imma trainers ikunu jafu, trainers mal-ewwel jindu ngħidu dal-kelb għandu xi ħaġa. U kien imsawwa tu qabel ma ġie għandi, dak kien traumatizzat mod iblaħu. Mela kellu dis-sinna iċċipjata, kellu di qiegħda hekk, naħseb xi xeba tal-Madonċi. Fil-bidu met pereżempju jekk immisluwaw, buddy mal-immisluwaw xejn. Mal-ewwel jiswiċ eżek jibda jħares lejk jekxif lek snienu. U jekk ma tneħħix dejk, within a split second joħroġ. ċans wieħed titik, jagħmellek waħdek and if you're not fast enough and you back off. Miegħek biss jew ma?
Ma kulħadd. Ma kulħadd. Le, mbagħad mi għajdera, mbagħad għandna konna naqbadlu ras u nitfgħu naqbes fuq imma l-bidu men. Ara, u kien tal-ostja miegħi ma tifla u mbagħad kien hemm 1 or 2 people fil-ħaq u mbagħad eventualment kalma mal-papa ħarvera l-ostra, imma pereżempju moħħti dejjem kellu problema. He never x'qed ngħidlek, kien hemm nies ġifieri kelli anke fl-attur, kien ħafna mill-attur ma kontx nieħdu miegħax jibżgħu minnu mhux ovvja, għandna psychopath. He was a psychopath, żgur, mhux forsi, kellu scarring kbir il-kelb. U parti mill-istraħseb sirt inħobbu daqshekk, għax tant kelli ninvesti f'dik ir-relazzjoni biex ġibtu f'postu li għamilna bond tal-blieħu. U dejjem jiena ħafna żmien kont single ngħix waħdi. Mbagħad meta kibret it-tifla aktar u iktar, letteralment waħdi, fimt, ġifieri dejjem miegħi għandna kemm nista' nieħdu miegħi. Tidraħas mal-bniedem. Tal-ġennu. Illa kif ċanet kemm fuq il-kelibro. Tal-ostja, ma. Għax inti bedat li ħanitkellmu fuq il-films. Għana bdejna fuq il-films. Kollhom kemm wara. Ma sabi, għalek nħogost nitkellem miegħek. Le, inti vera bniedem informat u hekk fuq. Jiena nħobb naqra ħafna, I love it, jiena kollu għaddej. Dawk li tajtek għaraħħom. Ejja, dak ħanarom, man. Dak il-film Nope. Ejja, dak u dak il-ktib li tajtni. Dak il-film Nope tal-ostja. Ejja, xinu, jena għandu xaqsam aliens u hekk u dak. Dak jitratta eżempju li il-UFO tkun ħajja. Mux ikolla l-beings jo fija. Fimta? Ma marriċ naħxilek il-film. Għed tiffolowja di l-ħagġa li tiġri bħalissa. Ta' Jake Barber. U l-da. Ta' James Webb Telescope. U ta' Beetlejuice ta' Antares. Le, u ta' mela bħalissa MG xaffari, għadhom kif tellaw din l-Ostja Telescope. Il-James Webb Telescope. Bid-dera dina. U hemm din il-pjaneta Proxima xi ħaġa, Proxima Centauri. Hemm din l-istilla u hemm din il-pjaneta fil-Goldilocks zone tal-istilla. Il-Goldilocks zone hija faxxa ta' space fejn jista' jkun il-bod biżejjed il-pjana, jista' jkun il-ħajja, kif qiegħda d-dinja tagħna, aħna qegħdin fil-Goldilocks zone tax-xemx. Mhux qed ngħidha lilek, qed ngħidha minn ma jafx lilek naf li ta' ma donx jelas ma tafx inta. Jekk ikunu naqra lawn naqra ta'. Insomma, hemm din il-pjaneta eżatt fil-Goldilocks zone u l-James Webb Telescope qed tara ċerta glow fuq, hemm da certain glow illi daw l-exoplanets għattejt? Le, dinja planet, very similar to Earth. Jaħsbu, imma jaħsbu għax ma jafux, għax inti billi tajt is similar to Earth, ma tista tasalem u tajt le, sekonda, unek għanna l-atmosfera gas, l-atmosfera għanna tossika, fim? Imma mill-li għet jaħsbu, pero hemm ċerta glow, li għet jgħidu illi the only way li tista tiġi ġenerata this glow is if it is artificial light. Għet jgħidu, I'm not sure about it. Għet jgħidu that probably it could be a city. And if it's a city, it's an alien civilization. Very close to Earth. Ma nafx kemm, but very close to Earth. A few light years away. Imma hemm dik. Imma mbagħad iktar interessanti għax jien ċerti li dik vera, probabbilment ħajja difti żmien għadu tafx kienet dik u kienet l-oħra. Imma bħalissa titkellmu ħafna fuq titkellmu ħafna ġifi daw ta' Miko Kaku, għandna the top. Għandna ma rajtix bħalissa Tyson għaw Degrassi Tyson dawk ġifieri, il-ħin kollu jitkellmu fuq għadi. Ħaġa oħra jitkellmu ħafna fuq hija di ta' Antares. Bid-dera Antares is a red dwarf, which is a big freaking star, ġiviri komparata ma' xemx tagħna, dina hija xi 10 times bigger than our sun, u waslet at the very end of its life span. Ġiviri din bħalissa inti il-stilla li jax bħal xemx is a ball of fire because it's burning its fuel. Issa mbagħad tibda jispiċċa l-fuel tibda it starts consuming itself kważi għax ħataħlaq tikkollassa. Tibda tikkollassa u minflok u l-mewt ta' stilla minflok tkun fil-kwiet u hekk wupp splużjoni enormi u tistennew għad tiġridi. Jafu li it's gonna happen within our lifetime, issa ma tajt within our lifetime, jiġifieri jiena nispera li ngħix another 30 years jew 20 years within our lifetime, jekk għana tmutada mhux ħadkun within my lifetime. Nistgħu nosservawha. Le, hemm ċans tajjeb li ħanosservawa. L-aħħar darba li osservaw supernova, għalhekk jgħidu la supernova, kienet fil-Medjuevu kien Kepler. Kepler kien xajdu l-għaw, an astronomer, mux an astronota.
Fimt kien jistudja l-Stilla insomma. U kiteb fuqha. Ħadd li ħaj illum ma jaf eżatt x'ħaj jiġri. Fis-sens jafu li ħajkun hemm dawl qawwi fis-sema, jafu li ħatkun spettakolari, imma tistennew ġifieri imminenti ħafna di, letteralment. Bħalissa ħin kollu jekk inti tmur fuq social media u tfittex Antares jew Beetlejuice għax jibdew line clips hija nistennew għax illum ġarek u llum ġarek. Ejja they're waiting for it. Daw tal-aħħar li ħareġ ta' Jake Barber qed jitla li ħafna. Ejja ħat li bih. Jiena rajt biċċa minnu tabrat li min qed jgħid li hija fake, min qed jgħid li huwa veru. Inti x'taħseb? Regardless minn Jake Barber, inti din il-ħaġa tal-aliens, what do you think? Realistikament ħaġa li għaddejt jiena bħala ġifieri dak il-feeling li tik il-UFO hemmi qed. Jiena llum sirt ngħid illi they know. Merko ġieli għedlu, it-tik feeling tipo kif naqbad ngħidlek, jisu xi ħadd qed jafsek l-isfelek dwejja kbar. Estra veru? Ejwa. Meta tara UFO? Waħed mill-viċin hija. Estra? Mill-viċin. Dik nista' ngħid li. Nien qatt ma rajt. Naħseb imma ma nafx ma nistax ngħid li. Qatt ma rajt. Imma kif xi tħoss ġifieri, x'ħassejt int? Jisu xi ħadd qabdek minn spaltek hekk. Wafsek l-isfel. Bis-serjetà jew? Ejja, u dwejja menta d-doluri. Tħassrek nara. Inti ċert li UFO kienet? Mara. M'hemm xejn li naf. Joħarġ minn ġol baħar. U jitlaq. Yes. Kienet naqa fucking stramba. Jiena naħseb illi. Issa jew għax jien naf jew għax rajtaw dak il-ħin għandi comprehension li xejn ma jaħdemek. U tipo ħassritni nara. Ma nafx imma l-feeling hekk kien li. Jiena Mirko ma tantx naqblu fuqha, imma naħseb dil-ħaġa diskuti Mirko fuqha di. Jiena naħseb illi they know, they've always known u qed jippreparawna biex jgħidu xi ħaġa. Jippreparawna mill-films tal-80s. Eżatt, ilhom jippreparawna mill-films tal-80s u għax naħseb illi wasal iż-żmien u naħseb risqin iktar u iktar illi fl-aħħar ħajkollhom jgħidu isma' guys. Eżempju, jekk tara Close Encounters. Tiftakru dak il-film ta' Steven Spielberg. Mela. Għandek E.T. Fire in the Skies. Yes. U kienet jaħdmu film ta' Disney. L-armata kienet ikkommissjonat lil Disney biex jaħdmu film. Fuq il-UFOs, dokumentarju proprio. U fid-dokumentarju kienu ħajuru il-landing ta' UFO u joħorġu l-okkupanti minn ġo fiħet jittieħdu bidejn tal-kamra. Estra? Jiġifieri da skont James Fox. Nafx jekk tax minnu li ħadem the program. Right, għandi di għazajra. Da ħarwiet il-program kien. Moment of Contact. Eżatt. Da, qed jgħid wieħed fil-film tiegħu qed jgħid li jisma' di ġrad vera kien hemm dal-UFO niżel u ħadu bidejn il-videografer u l-armata kkommissjonat lil Disney biex joħroġ dal-film u għamel żmien dal-film ma ħareġx. Fimt? Imma mbagħad wieħed mill-producer induna li kellu parti żgħira minn dil-UFO nieżla fuq Area 51 hekk. Issa, skonda Jake Barber ilhom isejħulhom daw. Isejħulhom il-UFO għax da Jake Barber qed jgħid li bis-CE5 tipo ta' CE5 issejħilhom issa jiena. CE5 x'ġifieri? CE5 kitelu li rnexxu jagħmelha ġifieri. X'inhi? Tilqa' grupp ta' nies timmedita fil-15 ħanamlu waħda fil-15 ta' dan. U jekk noħorġu dil-ġimgħa li ġejja ġifieri nhar naraħ. Le, ma daħat naqdu hemmhekk jekk tiġi hemmhekk. Forsi m'għandekx tagħmel dil-ġimgħa impossibbli għax jiena x-show dal-waqt imma wara fil-15. Fil-15, naraw. Ma xorta jkun għaxina fil-21st, u jessa naraw U tipo jitfa' tip ta' li nizzel minn fuq ta' Dr. Greer. Alright, dak naf minnu Dr. Greer. Li għamel tip ta' ħsejjes u hekk timmedita u jgħidlek xi tittamel. Isu summoning. Eżatt, u darbtej minn 4 raw ġifieri. Ostra, darba u kien hemm Mirko wkoll. Mara. Ostra ma qallix. Mara, hux vera mi. Għallix. Hemm triangle, issa forsi noru għal. Ra xi ħaġa Mirko. Ejja mhux. Vera rajt. Ma tlix, ma għallix.
Darbtej ġifieri. Nastra? Inti tafa l-istorja ta' kif Mirko hemm attur. Tafu wkoll inti. Sawa? Malti. Ejwa. U kont qed taħdmu x'kont qed taħdmu mier? L-Evangelisti. Kien mar fuq Mirko kif kienet mier? Kien insomma, kien jagħti Pepsi sigaret dal-attur fuq il-bejt u dal-ostja jew fawtiela min-naħa tal-Kalkara. Il-Ostra. U tara, mbagħad qed ngħidlu l-istorja tiegħi tal-Kalkara. Kien is-sajf ovvjament ukoll. Ma nafx kux l-istess wieħed int rajtu l-istess ħaġa? Jew l-istess rajna l-istess ħaġa. Titla' baż. U titla' bum. Le ħanajdek jiena llum innemmina, jinnemmen li hemm xi ħaġa żgur ma nafux jien ċert li hemm xi ma jistax ikun m'hemmx men, ma jistax ikun. U issa titkellmu fuqha fis-Senat Amerikan. Mela, nixtieq. U tinsix tissemma n-NATO. Mela tissemma n-NATO. Mela. U issa anka. U x'ġabru minn viċin l-Afrika ta' fuq. Mela dik oħra, dik naf. Min hemm fejn l-Afrika ta' fuq? Hija naf. Eżatt, aħna mhux hekk. Le. Min jaf. Listen, aħna u apparti ċajt Malta is a very ancient piece of land. U apparti minn hekk fej l-iktar li jidru. Viċin il-baħar men. Mela. Mhux hawnhekk biss, ma kullim kien. Mal-baħar, ġifieri. Ma jiena smajthom it-teoriji li hemm xi ħaġa taħt il-baħar. U tagħmel sens u dik it-tip ta' teknoloġija tagħmel sens fejn tistaħba. Fil-fatt aħna l-unika post li għandna vera ma nafu xejn fuq u essaġġ huwa deep under the sea. U fej kieku jinqala diżastru fid-dinja, fimt? U fej kollok tmur kieku, jew tmur ġo outpost x'imkien sakemm dikkar mad-dinja. Jew kellha ħatmur taħt il-baħar. Taħt il-baħar kif sejjer imma kif ħatmur taħt il-baħar? Nimmaġina tibni bażi taħt il-baħar. Taħt il-baħar ħatkun safe. You'll be very safe taħt il-baħar 100%. I mean, ħajrek, nafx għattajt inti, għattajt li kienu għaw u ilhom għaw u dejjem kienu għaw. Jienek qed nibda naħseb issa. Iktar ma nagħmel riċerka, iktar ma nisma', iktar ma ħirġi affarijiet. Breakaway civilization. U ġew kriptoterrestrial għalina. Fim? U aħna għalihom kriptoterrestrial, ġifieri qegħdin nokkupaw l-istess spazju. Imma mhux l-istess. Imma huma taħt il-baħar u aħna qegħdin hawnhekk u kultant jitilgħu fil-wiet. Taħseb inti imma. Jgħodu jilabu mal-bombi nukleari tagħna, ma nafx jekk smajt. Hija dik żgur mela. Ġifieri l-Amerika tfewhomlhom u r-Russja xelhom. U that's documented, dikha mhux bullshit story, that's documented. Mhux hekk. Għax jiena għamilt riċerka fuq u naħseb u llum se qed nibda nemmen li għax jiena dik noqgħod attent mennu. Tistaħra taħtek ma tistax tispara l-bomba. Xi ħaġa hemm hu. Le xelhomlhom għandna. Le, r-Russi xelhomlhom. Anke l-Amerikani xelhomlhom. Le, l-Amerikani tfewhomlhom. ċert? Mela, ġabuhom disabled. Ġifri kol il-President. Ir-Russi naf ċert li deru u armawhom. Ġifri kien hemm period they were actually armed and ready. U kien hemm paniku tal-ostra. Paniku tad-dolori. L-Amerika ġifri tfew. Tfew. Istja? Ma. Le, din nafja u ngħidlek xi ħaġa oħra li mal-ħin ħadd toħroġ. Eżempju, da Jake Barber qed jgħid li kienu jiġbru daw il-UFOs u hekk. Sawa? Għandek il-til ta' Marilyn Monroe, ma nafx jekk rajt dik it-transkript fejn bdiet li Kennedy beda jgħidela. Ma nafx jekk hux hoax fuq il-UFOs. Imma dik naf biha. Mbagħad kien dik il-litra l-oħra taħu Kennedy li beda jgħid li CIA x'aktar kien involut ma nafx jekk hux vera wkoll li ħareġ biha Dr. Greer. Mbagħad għandek il-komunikat ta' Kennedy fuq il-UFOs għax li tkun jaf minn Project Blue Book. Dik naf bija ta' Project Blue Book. Ara jiena ħanajdlek. Ġifieri dew kien interessat. Apparti minn hekk imbagħad ħanna. Jiena ma nafx hekk vera jew le din ħaġa. Daħlu fil-gwerra insomma. Tal-Vjetnam. Ejja le mhux hekk. Imma ma nafx hekk vera jew conspiracy theory. Però li nafa nista' ngħid hija di 100%. Kemm hemm stejjer fuq l-Annunaki, kemm hemm stejjer fuq il-Vinab Vimanas dak ħajaqbes, kemm hemm stejjer fuq l-allat li ġew fid-dinja u tawna l-erf u bla bla bla. Daw ħafna minn daw l-istejjer jekk tanalizzhom sew il-mitoloġija li ħansejħulhom mitoloġiji antiki qed jgħidu l-istess storja men. Kollha l-istess u tajt kif jista' jkun l-Indja
għettajt l-istess storja ta' South America u tal-Eġittu u da' għatmal ta'w. Apparti minn hekk, what really is convincing me today illi għetnajt something is funny here. Illi they're discussing it in the American Senate. Iġri da' issa tinsix, l-Amerikani kienu dawk illi and it's proved, and it's a fact, illi huma they put a stigma on UFOs. Illi inti tara UFOs ħajwaqgħu ta' naked miġu. Robinson Penn. Eżatt. Robinson Penn dik. Iġri mill-Amerika bdiet di. Mara. Huma kienet studjatu apposta u issa jagħmlu qed jitkellmu fuq fis-Senat. Something is funny. Something is funny. Saddam ġieli rajta l-istorja ta' Saddam meta kien jgħid li għandu Stargate. Hussein? Le, ma kienu qalbuha Stargate, fimt? Da kien qabad, insomma. Qabad zigurat, irranġaħ zigurat, nafx jek taf xinu. Għazgur naf xinu zigurat, għana. U fuq ġebla kiteb jien Saddam, tifel ta' daw. Ta' discendent, insomma, ta' daw il-nis li bnew din l-opera, insomma. Fuq ġebla. Fuq kull ġebla? Għalix imma? Fuq kull jien, nafax miġnun naħseb. Insomma, fejn marru s-soldati l-ewwel post? L-Amerikani. L-Amerikani. Ħanajlek jiena. Zigurat. Jiena li nara Trump ukoll, imma kombinazzjoni f'daqqa daw l-aħħar 10 snin. Mela, inti taf il-Mesopotamja sewwa. Għandhom il-cuneiform il-kidba tagħhom. Li jkollna nsibuhom f'daw it-telza u ħafna fl-scrolls u mhux scrolls fil-cylinders. Eżatt, is-cylinders u ma konniex nafu ninterpretawhom. Eżatt. Kemmi, ftit ilu dana letteralment in a matter of... Zakkaraja, station? Le, beyond that, dak jidħol fija. Ma għandu ħafna. Le, ma ħara kemm mistramba, dawk għandhom hundreds of thousands of tablets illi ħadd ma setgħu jaqraw. Sabuhom ġifieri f'Sumer u Assirja, sabu ħafna. Dik l-akwata most likely. Kollox hemm. L-Iraq u parti mis-Sirja u parti mit-Turkija, dak id-diglerja. Imma ħaġa lower term, insomma. Però mbagħad minux sabu il-kod tagħha. Taf sabu sabu ġebla illi hemm messaġġ ta' wieħed mir-rejiet miktub in 3 languages. Waħda hija Mesopotamian cuneiform li ma jafu xejn biha, oħra hija xi Coptic Egyptian għalija, imma mbagħad kienet il-Greek. Kien hemm minn Greek, u Greek kien jafu qarawh dak. U through the message in Greek interpretaw it-tnejn l-oħra. U f'daqqa waħda bdew jaqrawhom daw, qed jaqraw daw it-tablets. U ħirġin ħafna knowledge, u f'daqqa waħda, jiena din ma nafx qed tkun qed ngħid toxxata, sorry. Imma f'daqqa waħda kulħadd spiċċa il-gwerer is-Sirja, Mesopotamja, l-Iraq, l-Afganistan, which are funnily enough, it-tlet postijiet minn fej ħarreġu daw l-ister kolla tal-Annunaki, l-Aljeni u hekk, kolla marru hemm kombinazzjoni. Hemm video. You know? Hemm video fi 25 minuta. Isibu online. Hemm 4 oġġetti float jaw fl-arja. L-Afganistan. Missila, nsejx jisimha l-missila. Tolqot UFO, boom, tisplodi, tolqot it-tieni UFO, pup, tiġi duħħan kbira hekk. Jitlaq id-duħħan u jaqpaw fej kienu. Ewwejja. Mela hemmhekk. Ma you think it's real? Mela 100% bid-dejt biex jismu hemm ċertu dettalji li suppost blinkjawhom. Da bħal meta kien hemm dak il-video tal-xismu tat-TikTok. Tal-UFO. Dak kien fuq porn site Ġermaniża u mbagħad mexa fuq website oħra li nsejġ kien jisemha. Le, sorry, kien fuq porn site Amerikana u mbagħad mexa fuq sajt Ġermaniża li jitkellmu fuq il-UFO u affarijiet hekk u kulħadd beda jiddiskreditah. Mbagħad fit-2017 għax kienu ġebuh fuq ta' Third Phase of Moon, bekk kont diġà naf bih tat-TikTok. Kienu danaw tal-loħf tas-Senat. Ġifieri, meta kienu ħarġu danaw ta' To the Stars Academy. All right. Allora, tipo, mela ċertu informazzjoni tkun diġà hemm barra. Ġifieri għal-kulħadd. Eżatt. Ma jkunx hemm ħabi. L-affarijiet huma strambi li ħerġin. Imma bħalissa partikolarment, bħalissa tiġi xi ħaġa li ħirġin ħafna affarijiet. Jiena qed ngħid li jgħod jippreparaw. Going back tal-bdejt inti fuq is-Sumerja, l-ewwel written accounts ta' xi ħaġa stramba hija 3 figuri imdawrin bid-dawl. Bestja? Tista' tifġri 3 figuri suwed. Suwed dark.
Imdawrin bid-dawl. U fejrawhom? Hemmhekk il-Mesopotamja. U qabdu mixin qalb in-nies ħassew biża' kbira imma ħadd ma weġġa'. U minn hemmhekk ħarġet il-kelma xajtan. Ma nafix di, issa nfittxa. Ejja, fid-demonoloġi xi ħaġa. Id-demonoloġi daw kellhom ħafna, Le, demonoloġi insejt jismu ktib demonoloġi xi ħaġa. Imma inti tgħid fuq id-demonoloġi tal-reliġjon Sumerja, Sumerian religions. Ma le jibdilek mill-ewwel accounts ta' xitan. Minn fejn ħaġa il-kunċett ta' xitan. U dak huwa l-ewwel kunċett ta' xitan. Astja? Ejja. Insiblek hemm audio form u nibgħatulok. U fl-audio form jibda darba kont qed naqra. Jiddajsektja l-affarijiet jiġifieri. Minn fejn ġiet il-kelma satanic. Satan. U Satan. Dik apparently ġejja minn dik again minn Mesopotamia minn fejn ġie l-Ebrajku. Xajtan tfisser għadu. Adversary, eżatt. Satan huwa the adversary of God. So anything. Le. Xajtan huwa għadu għal kollox. Għadu għal kollox, ma f'dak il-kuntest qed ngħidu meta nużaw bħala fil-kuntest ta' Satana. Jiġifieri huwa l-avversarju tal-kunċett ta' Alla. Għalhekk għandna ngħidu Satana, minn hemmhekk ġejja dik. U satanic is anything which goes against which in a way it is the right order of things. And the right order of things can be interpreted as the godly. Tifhem x'qed ngħidlek. So minn hemmhekk tiġi dik. Hemm kuntest. U qed insemmielek għax. Dal-aħħar qed naqra pereżempju ma nafx jekk segwix Dr. Amon. Taf minnu? Le. Dr. Amon? Iva. Amon Hillman. Żgur li naf minnu, iva. Da jikteb ħafna. ħana, ħamsi fil-mobile, ħanfittxu. Ta' Kristu. ħana jkux qed ngħidu l-għal fuq l-istess bniedem. Ejwa, he's very familiar, imma mhix ċert hekk xu. Ta' Kristu li kien danaw. Li kien xiex. Kien jieħu drogi. Dik smajta dik. Eżempju. Kien hippiex u. Kien jagħmel ħafna. L-interpretu. Ayahuasca. Fuq żewġ kelmiet. Fuq żewġ kelmiet li qed jibbaża daw. Jiġifieri għax skontum jekk ma tkunx classicist li taqra il-Greek. Il-coin Greek ma tkunx professjonali. Ok. Fim? Għandu professjonali f'liema sens imma. Għax daw qed jiddibattitu, qed jagħmlu dibattitu li isma' Kristu tfisser inti dak li tkun imdellek, imma mdellek biex the anointed one. Issa. The anointed one. Allura inti għandek biex dak kienu jieħdu xi tip ta' droga. Ejja naf li mettajt kien qalli mirko xi ħaġa fuqha. Ma nafx. Jekkux vera jew. Ma tistax tgħid għax il-kliem ma tistax. Però hemm dak il-language barrier ta' fil-kliem li inti ma tistax tinterpretom eżattament. Dik il-problema li. Ejja u l-Ebrajku antik, u l-Ebrajku in ġenerali kelma tista' tfisser ħafna affarijiet. Eżatt. Allora meta dik qrajta meta għamlu translation tal-Bibja, jista' jkun għamlu translation mod imma użaw is-sinifikat mhux proper li kienet il-sinifikat oriġinali fil-Bibja oriġinali. So there are these little ilhom daw congruencies. Conspiracies ħansejħulhom conspiracies ma nafx issejħilhom. Jew jien naf li pot kif naqbad ngħidlek. Mhux mhijiex teorija ma daw jaħsbu li bħal tal-Allegro, ma nafx jekk rajtx tal-Allegro. Le. Allegro kien wieħed studju sal-Vatikan fejn skopra li daw kienu jużaw il-magic mushrooms eżempju. Waqt xi rituals. I'm not surprised. Jiġifieri in a way. I'm not surprised at all. Bħala ayahuasca se dik semmi. Mhux hekk. Jiġifieri inti għamilta. Tlet darbiet u ħanerġa' nagħmilha. Meta sejjer. Niġi miegħek. Tkellimni vera? Kelma mhux problema. Tal-ostja. Le. Nippruvaha. Le ħanajlek ismani. Graham Hancock taf minnu? Ejja, man. All right. U parti minnu hemm oħrajn. Imma jgħidu li jekk psychedelic drugs and in every culture and in every part of the world there is some kind of psychedelic
plant, you know? Nafx jek l-Lex Freeman. Zgur l-insillessa bitċajt. Għatma smajtu jgħid il-politiċi għandhom bżon jagħmlu ayahuasca. Jena 100%, jena nemmina 100%. Biex jaqtaw l-ego. Jena nemmina, man, politicians should be required to do ayahuasca in the right way. In the right way, mux because it opens their heart, it opens their mind, it gives, you meet the creation, you meet, u tneħħi l-bullshit, għanna. Ma taqpax b'dak l-ego. U ħanajd li tiġri dil-ħaġa, da? Għax bla ma trid ayahuasca spreading. It's spreading into the Western world. Issa, min qed juża ħażin, 100%. Imma min uża reliġjon ħażin, 100%. Min qed jabbuża biha għal-fini tiegħu, 100%. Bl-istess b'ħafna affarijiet li reliġjon, il-gvern, l-awtorità, sib xi ħadd li juża jqarraq biha u jfottija. Però l-fattu li din il-pjanta mediċinali ħirġa minn ġol foresti tal-Amazonja, it's spreading into ġol kultura tal-West. U mhux biss, ġifieri għax jiena pereżempju imma kull parti tad-dinja għandha xi tip ta' psychedelic plant. Plant, eżattament, ejwa. U the theory is, hemm teorija, u I subscribe to it, illi mindu kien hemm iċ-ċivilizzazzjoni, u llum jafu biċ-ċert. Per eżempju, il-ħaxixa hija waħda minnhom. Illum jafu biċ-ċert illi fin-Neolitiku kienu jużaw il-ħaxixa. Mela, 100%. U Gobekli Tepe, per eżempju. Għatmajt bih? Ejja, mela. Issa Gobekli ma jafux xinu eżattament Gobekli Tepe, min jgħid li huwa tempju, min jgħid li huwa hekk. Komplexu. Imma it's a complex, għalhom dejjem it's a circle, fimt? And dejjem u hemm ħafna annimali mnaqxin u hekk. Ma nafx, forse ngħid ċuċata, ma who's to say li this is not an ayahuasca circle. Għax inti ma tkun qed tagħmel ayahuasca tkun bil-qiegħda u li miġista mal-ħajt jibdew jaffettwawlek il-sajki tijak u joħduk postijiet u tibda tara l-affarijiet. So in a way, they become like a visual aids to take you on the journey. On the journey. Issa, and kif qed ngħidlek, every culture mill-qedem dejjem kella psychedelic drugs. In a way, psychedelic drugs gave us civilization. Cymetics. And we rebel against that. Aħna, is-soċjetà tagħna. U patterns u affarijiet. Ħajdek straight and plain, kif narajina, is-soċjetà tagħna u għatlek satanik. Illum is-soċjetà tagħna jekk tħares li sew hija satanika. We live in a very satanic society. Ħanajlek għaliex. Għandna influenza mir-Rumani. Tibdilix fuq ir-Rumani, issa jiena r-Rumani ħobbhom, imma dika. Satanik mhux tal-qrunu, hekk satanik fil-kunċett ta' the antagonist of the right order of things. The right order of things is nature. Once you start working against nature, you become satanic. Satanic means illi biex inti tieħu li trid ma tqis il-ħażin li qed tagħmel lill-ambjent tiegħek, lin-nies ta' madwarek, lis-soċjetà tiegħek, and then you become satanic. There's no other fucking way. Jekk pereżempju tpoġġi l-flus qabel kollox u hekk qed jiġri fid-dinja barra fid-dinja Malta u qed narawha, that is satanic. Issa toqgħodx tgħidli satanic mhux vera, that's not what it means. Satanic means illi inti there is the right way of doing things, which is the natural way of doing things. Tħossib il-natura, tħossib il-ġismek, tħossib il-familja, tħossib il-sħabek. Work together as a society. Joġobni il-paganizmu. Eżatt, jiena il-paganizmu was very natural. Aħna naraw bħala xi ħaġa ħażina għaliex aħna ġejna mill-Knisja Rumana, meta ir-reliġjon tagħna li kienet setta talut, mis-setta ludija mbagħad ħada over l-Imperu Ruman. Biddel kollox biex jitkattar. U spiċċajna illi il-reliġjon Kattolika Kristjana saret institutionalized by a governing body which was anything but pious.
Ekkrija minnu. Ma jfissirx li m'hemmx nies tajbin. U ma jfissirx li t-talim ħażin. Għax it-talim tajjeb. Fadder koll wieħed minn nies vera. Le, 100%. Jiena I see myself as a Christian. I'm a Christian. What do I mean when I say I'm a Christian? I am not a Catholic. I do not want to be a Catholic, but I am a Christian. Iġifieri, Catholic to me means the politics of the church. Christian to me means the philosophy of Jesus Christ. Is he real? Is he not? I don't know, I don't care. Pero jekk inti tara it-tenets, ir-regoli ta' Kristu, kif jitkellem Kristu xejn li u tajjeb Kristu, it's a beautiful way of living. Meta inti tmur il-qorti. Jakkużaw, ħatiħel. Sawa? Inti ħateħlef fuq il-Bibja. Taħlef fuq il-Bibja. Issa kan nimxu fuq il-Bibja aħna. Minu ħati wadda plawet ġebla. Qed tifhem xi tnejn. Jien mhux ħati. Ħanajlek. Allura in the same fucking way. Mela qed nirrappreżent fuq il-Bibja. Sawa? Għalfejn nibgħatu l-ħannies il-ħabs u waħluhom il-multi fuq il-Bibja. 100%. Ġifieri. Imma l-istess l-ewwel ħaġa l-Bibja li bħal mandamenti stess. Il-Bibja. Il-mandamenti stess imorru kontra dak li jgħid Kristu. Għax Kristu jgħidlek minn mhux ħati. U għadda plawel ġebla. Eżatt, ġifieri m'għandekx dritt tiġġudika l-ħadd. Imma għarax nagħmlu bil-mandamenti narmu. Għandek raġuni, ma l-problema li xi aħna bħala umani, aħna kreatura imperfetta immens, sabiħa ħafna, komplessa ħafna, imma imperfetta immens. Issa, jiena per eżempju nemmen illi aħna qatt ma konna designed biex ngħixu ġo gruppi daqshekk kbar. Aħna konna designed, aħna l-natura tagħna, l-bioloġija tagħna u l-psikoloġija tagħna, aħna konna designed technically biex inkunu ġo grupp ta' 1000, 2000, what we call a tribe. And that functions well. Għax ma tibda tikber kif ġara li aħna llum it-tribe sara għandna d-dinja, today d-dinja hija tribe. Mbagħad minn village issir city, minn city issir għandna jinnaf. Imma li qed nipprova ngħidlek huwa da. So we are imperfect and everything that we create is imperfect. Ma m'għandekx fucking chance. Ġifieri pereżempju, id-demokrazija perfetta laqqas freaking chance bil-perfetta. X'inhi? Baqa' demokrazija. Nirrispondi jekk wara di. Imma mis-sistemi kollha li kellna xorta dal-aħjar waħda. Fimt, xorta. Inti x'inhu jekk inti m'intix pajjiż demokratiku, għax kemm ngħid, fadal demokrazija ma nafx iva le forsi ma nafx biżżejjed, però naf ħaġa illi jekk inti għandek annimal imperfett u tara l-imperfezzjoni, anke ġo klassi, jiena t-tifla dejjem konna ngħidilha. Nara Ġulja jekk tittifhem id-dinja, kull ma tittamel osserva klassi ta' tfal. Go in the playground at school and observe. Just watch it, watch. Because, u dikon ktibta f'ġowet mill-bicċita, adults are just older little children. Adults are just older scared little children. Because that's what we are, aħna nikbru. Kull ma jiġri t-toys jinbidlu. Fej qabel tilab karozza ta' toys tilab Ferrari. Fej qabel tilab ħannaf bis-Sindi. Tilab u bil-Ken daqqa jisirek daqsek il-Ken u jkollu għed daqsek u Sindi kolla daqsek. But it's the same freaking thing, bro. We just grow up and we're the same creature. Tajdu l-matura, ma nimmaturaw, men, mux vera nimmaturaw. ċoħe, nimmaturaw imma għawek l-istess nibqaw. ċorta kontenta minn xi pudina. Eżattu, nagħmlu ħafna pudini, l-lost jħareġ madwarek. Il-lost waħda f'waħda. Imma l-puntu da, aħna imperfetti. Allora kull ħaġa naħajqu hija imperfetta. ċoe, fil-perċezzjoni tagħna aħna imperfetti, aħna fil-fatt maħniex imperfetti, aħna perfetti. Għax in-natura mhix, it's not a utopia. Nature is not a utopia, nature is a jungle. And in the jungle you need a fucking predator. And if you're not a predator you don't survive. Kieku aħna ma konniex kif aħna illi niġġieldu kontra xulxin għal madonċi we want xorta l-iktar aggressivi, ma konniex we won't survive. Xorta l-bnidem vera fraġli. Fraġli kif imma?
fraġli. Fraġli fiżikament. Mela, żgur li fiżikament fraġli. Għalhekk kellu javvanza l-bniedem għax fiżikament vera fucking fraġli. Mhux hekk, żgur, il-bniedem fil-fatt imma naqra. Aħna vera fraġli, imma aħna l-unika annimal illi minflok naddattaw għall-environment. Naqbdu l-environment u naddattaw ħalina. We go in a forest, we take away the trees, we plant the freaking barley and the freaking l-qamħ. Nitfall konkrit kol mem u biddilna kollox. U ħana komdi. Aħna hekk naħdmu. Fimt? Issa, ħanġi fuq tal-imperfezzjoni l-Bibja. Ġintad li aħna naħilfu fuq il-Bibja meta mmorru fil-qorti. Vera, għandek raġun 100%. Imma għax realistikament u għalhekk għalkemm jiena nikkritika ħafna il-kattoliċiżmu, reliġjon, nammetti wkoll li teknikament kellna bżonn u mnallaġi. Għax meta ġi l-kattoliċiżmu tinsix. Il-kattoliċiżmu ġi ġodinja fej daħal f'Ruma. Ir-Rumani kienu storikament, f'dak iż-żmien kienu the bloodiest and most violent people on the planet. Fil-fatt Herodotus taf minnu Herodotus. Ma naħsibx ta'. Ħanajdilek, Herodotus taf minnu? Wieħed mill-imperatori. Le, Herodotus kien the first historian, one of the first historians. Fil-histories tiegħu Herodotus għandu kelma, those terrible Romans. Issa ma kienux barbari, attenċet ngħid. Ma kienu għax inti vera kien hemm barbari u kien hemm slavaġ u kien hemm għandna nies li jiklu xulxin, imma r-Rumani kienu letteralment sofistikati. Imma wait a minute. You can be very sophisticated and be fucking deadly. And they were. Daw ir-Rumani daw kellhom id-dinja taħt idejhom. U skjavitu ġifier letteralment institutionalized. I mean, dawna their entertainment, il-bass tagħhom mingħajr ta' sibta għandna jmorru ġol arena u jaraw tnejn minn nies qattaw il-xulxin jew għall-annimali jeklu n-nies. Dawna they were very bloody u hemm teorija fuq dik. Għax rajt dal-ktieb bro. Il-Rumani mela, hemm tip ta' poisoning, lead poisoning. Lead poisoning. Issa inti meta tieħu lead poisoning. Tiġġennen and you become very bloodthirsty. Violent. You become violent. Washington. Vera kien hekk Washington. Jista' jkun issa r-Rumani kienu jixorbu minn pewter. Lead. Il-pajpiet tagħhom kollha ċomp. U anka n-nisa il-make-up tagħhom u d-dajs ta' xarhom ħafna minnu kienu jużaw id-daj aħmar nar. Kien led. Għala kellek soċjetà kollha men. Imġienen. And bloodthirsty. L-ostja. There's a book, I don't know what it was. Washington kellu snin ta' ċomp. Estja? Il-brekit. Ostra? Allora kienet injam u Demiħu, ostra madonċi. Allora spiċċa blood poisoning dak, miġnu. Mela, t-ġennen. Kien hemm każijiet ġifieri li tkun qiegħed kamra ma' xi dur fuqek joqtlok hekk dak it-tiba xi jitlaq there and then. You can research this. So yeah, insomma, li qed nipprova ngħidlek illi fl-imperfezzjoni tagħna bil-fors kellna noħolqu xi sistema li ittrażżanna u sibna r-reliġjon Kristjana li żammitna. Ma naħseb li xorta lem konna mixin ta'. B'xi mod jew bil-fors lem konna nimxu. Ma kienx hemm naħseb bżonn xiex taħseb le ma naħseb. Ngħidlek jiena immaġina inti l-lut. Il-lut ma marrux fil-Kristjaneżmu baqgħu lut. Ma nbidlitx l-istorja xorta għalaw nis bravi u kif ħajsolħu. Min fiħalx il-Kristjaneżmu? X'inhuwa? Il-Kristjaneżmu mill-lut ħareġ. Imma jekk toqgħod ejweja iċ-Ċajna iċ-Ċajna ma kienx hemm ir-Romani. Le, all right. Il-Kristjaneżmu ġifri xorta imxew. That brings us back to something else. Jew kella Orrejt, il-Russja kellhom influenza mill-Kattoliċi sawa, imma jekk toqgħod tara partijiet mill-Russja. Imma iċ-Ċina, jiena ma tantx ara ħanajlek nerġa' ngħidlek, jien ma tantx naf fuq iċ-Ċina. Ma sax qod nimparla papa fuq iċ-Ċina, ma tantx naf. Fil-5 ta' Frar kien hemm il-festa ta' meta marru. Imma ċ-Ċina kellhom ħafna filosofiji
li jekk tanalizzhom huma vera simili tal-Kristjaneżmu. Inti, in somehow. Imma jena tilek diġà. Imma here we go back to that. Every story we tell, every mythology we tell is the same freaking story. Mhux hekk. Inkluża l-istorja tal-Bibja, inkluża il-mitoloġija Kristjana, il-mitoloġija tal-Grieg, il-mitoloġija jekk tara sew tanalizza sew, they're saying very similar things. Mhux hekk. So where is it coming from? Għandek dejjem l-istess. Is-source. Is-source mhux hekk. Because the source is the source. Inti ifhem. Is-semminja, sorry, kellem inti. Jekk ikollok. Batti li ħażin illum, bro. Ma fli għavun bad ma didi. Tfajla ftajdi di Carlos ħatajji tagħha. Jekk taqbad pereżempju għax tmur fi żmien l-Eġittu. Sawa, dak nitkellmu l-Eġizzjani kienu ġiġa modernizzati. Ħafna. Allora ma kienx hemm bżonn il-Kristu biex naslu fejn wasalna issa. Imma sekonda. Ma kenniex bżonn. Tot. Ejwa, imma tot. Hermes Trismegistus, tot. L-tablet sewa. Bullshit. Ejja, imma dawk ġew ħafna wara. Bullshit. Imma Hermes Trismegistus. Hermes thrice blessed. Jek tittara xi ħaġa. Tal-Hermetic. Tal-Hermetic, right, the Book of the Dead. Ukoll, all right. Tek tittoqgħod tieħu xi kontekst minnu. Ħafna minnu ġifieri, ifna qed ngħidlek. Jagħti ta' spjegazzjoni ta' x'hemm wara il-mewt. All right. Fimt, fl-istess ħin qed jgħidlek kif għandek timxi. Anke l-Buddismu, il-Book of the Dead tal-Buddisti. Fl-istess ħin qed jgħidlek kif tittimxi. Eżempju jekk ma jkollokx qalbek inti tkun sinjur biex tgħaddi għal naħa l-oħra, sipilla Nubis u ħafna minn dat-teatri. Ma dik eżatt. Sawa ma sejtx ismu l-Alla tal-mewt. Għandhom tnejn dawk l-Anubis u nsejt. Set? Le mhux set. Insomma. Le żomm sekonda. Inti ħatmu. Anubis jgwidak is the guide. U mbagħad hemm liħor li jagħmel judgment. Teħe. Issa inti. Mhux Apophis. Apophis is the dark, is the. Ma nafx. Apophis is the darkness that consumes the world. Għaxin nibda Insomma, biex naslu għal-punt, inti jek tkun sinjur minn qalbek, ġifiri kemmen nies u affarijiet għal, mux kemm għandek rikkezzi. Għana mux l-istess konċett. L-istess konċett, ma kenniex bżonn l-kristjanizmu għana, ma kenniex bżonna. Ma kenniex bżonna. Le, ma kenniex u kenna, fis-sens ta' Kien taħseb li kellna bżonn il-San Paolo u għek biex naħħenna il-valenu minn ġosrib u jitfax fil-flirsin il-nisa. Mela, bro, ma kenniex bżonna. Imma teknikament kenna, ħana jkalix. We need stories. Is-sens, aħna moħna biex nistrutturaw dat taħwit kollha li għandna f'moħna, we need a story. Everything we ever created, and issa nitkellem, this is why I chose story. I love story more than anything. U għalija, il-bażi ta' kollox, l-iktar ħaġa importanti fid-dinja tista' tgħid li l-ostja trid is story. Because aħna all we are is a story. Fimt jiena Carlos de Battista, because I have my story. You take away my story, fucking, pal computer, bro, għandek computer, jekk inti tir-riforma tiegħek x'għandek, l-istess computer, ma mhux il-computer tiegħi, u jiena l-computer tiegħi Carlos de Battistas, because I have my story, and yours Sajan, Mirko, so imma parti minn hekk, anka pereżempju il-fatt il-gvern tagħna, il-pajjiż tagħna is a story. Mhix hekk. Fimt? Issa, aħna biex nistrutturaw ir-realtà, we do it through stories. Għax moħna jaħdem hekk. Fimt? Allura għanna per eżempju il-Buddisti għandhom l-istorja tagħhom li huwa l-istorja ta' Saddarta, kien prinċep, beda jara ħafna ħażen, ma iżola ruħu, ma jimmedita, ġi u sar il-Budda. U kulħadd beda sar il-Budda. Alright? U il-Musulmani għandhom il-Muhammad. Illi kien fil-desert, derlu l-anġlu, kelmu, and he became Muhammad, be the prophet, and they have their story. Kristjani għandhom Ġesu Kristu, whatever, nizel, dik memżon għada kot jafa. We all have stories. But aħna, jiena, Carlos de Battista u Sajan u Mirko, we are exactly the same. At root. Bħal għal madonċin, naf, Abdul,
li jiex għanna Baghdad, jew jinnaf għanna Confucius, li jiex ċina, we're the same, aħna kollha nmorru toilet, kollha nmorru norqdu, meta norqdu noħolmu ħażin, x'ismu nkosna ħażin, jekk inqum f'nofs tal-lejl u nħoss id-dlam u l-biża, inħoss id-dinja fuq spaltiet u nibda ngħid ninkwita l-Madonna għandi l-accounts, we're all the same. Issa, to work as a society, we need stories. Christianity is the story of the moment within the West. Fimt? 500 years from now, ħajkonna l-mitoloġija Griega, il-mitoloġija ċiniża, il-mitoloġija musulmana, il-mitoloġija kristjana, il-mitoloġija amerikana, u probabbilment jista' jkun ikunu għandna ir-reġjun tkun naf Scientology beyond. Because that's what it is. But we're always creating stories. The point is, those stories are necessary. Good or bad, they're necessary. I don't subscribe to the politics of the story, but I do understand that the story is what makes our society function as a society. Nifmu l-punti għak. Minajra manna xej. Pero xorta ma kienx bżonna. Imma il-problema qatt m'għandna bżonna, imma mingħajra ma nistgħux niffunzjonaw, because we are storytelling creatures. Ma nafx qatt smajtx tal-professur Michael Zammit, il-Gita fuq Campus FM. Il-Bhagavad Gita? Rajta il-Bhagavad Gita. Issiba bil-Malti, translated bil-Malti. Jiena qrajta bl-Ingliż. Inti x'inhu l-ktieb għalik? X'inhi dik l-istorja, dawk il-versi x'inhu għalik? X'jiġifieri? X'jfissru għalik? X'tieħu minnha dik? X'tieħu minnha? Għaxe, tittara kollox. Le, kif noħodha jien? Dik talima ta' kif għandek timxi down the path of righteousness. Apparti dik. Ma tarax pala browser? Browser ta' xiex? Meta eżempju Aġuna kienet ħajġelet mazzijuħ. U kienet taħt pressure. Qed jigwida kisma kif għandek timxi u tinnavika. Eżatt. Allora browser. Browser of how to live your life. M'għandek bżonn il-Kristjanizmu. 100%. Imma sekonda, kollox hemm diġà lest. X'm'għandek bżonn? Inti tafa dik għax inti bat l-istorja tal-Hindu, dik hija storja. Ejja mhux hekk versi. Eżatt, imma inti qed tgħid ma kenniex bżonn il-Kristjaneżmu. Eżatt. Imma le kellna bżonn il-Kristjaneżmu. Ma kenniex bżonn ġejja hemmhekk qabel Kristjaneżmu. Kollox hija hemm in plain sight. Imma ħanerġa' ngħidilek mela. Aħna ġbid just rewriting history. Ħantik eżempju vera retta. Mela jien nazzjonalist, bro. U int laborist. Nemmen xejn neutrali. Jiena 100%. Madonni, imma jien ngħidu for the sake of argument, ħalli nkun qegħdin ġo Malta, ġo l-istess frickin' pajjiż, bro. Jien nazzjonalista tlek jew inti. Jien nazzjonalista u int laborist, sewa. U jien nafa għal madonċi ħan iddiskutu. Ta' ġaketta tal-blu. Ħan iddiskutu per eżempju jenna fil-divorzju, per eżempju. Fakar kena dik il-ħeżil kollha bullshit ta' divorzju għalfet Malta, divorzju, come on. Anyways, ġgur li bla sens. Pero, ġo l-istess pajjiż, bro. Minħabba li inti ġej minn familja laburista. Tisma' Super One, tiffollow jal-laboristi. U l-laboristi, u batajt il-laboristi qed ngħid, il-politiċi laboristi minħabba li l-partit laborista għal isma' guys, aħna ħanieħdu dal-stand fuq din ix-xu. Ħalqu storja, anzi ħajdilek mod differenti, ħalqu narrattiva. All right? U inti għandek narrattiva illi d-divorzju għandu bżonn jidħol għax id-divorzju huwa tajjeb għas-soċjetà. Għaliex le? Għax aħna li jien hekk naqbel ħallija, imma issa jien nazzjonalist. Nisaw irġiel li kienu qegħdin maqbudin f'dis-sitwazzjoni. Mela qegħdin ġo Malta aħna bro, ġo Malta letteralment għal madonċi biċ-ċart daqs ponta fuq il-patata tal-junfant. Id-dinja hija l-infata ħna ponta dik ġo Malta, ġivanna nafu kollha xulxin. Inti laborist għandkom dik l-stand. Għaliex għax il-leader għalilkom aħna fuq id-divorzju, favur id-divorzju, ankor id-divorzju. And that is your narrative. Jiena nazzjonalist. Il-leader tagħna għax għandu alla beliefs demokristja whatever, fimt? Għalinna l-divorzju ħażin għax kontra bla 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 bla. U jiena għandi narrattiva kontra d-divorzju. That is my story, that is your story. When we come together, we're gonna clash. Issa ħana għeddi fl-istess gżira, bro. Issa immaġina,
inti Ewropew Kristjan li temmen fl-istorja ta' kien hemm il-baby ġol maxtura u dal-baby salla palik u ħajsalvak. U jiena Musulman li nemmen li kien hemm għal-madonċi għaxeper jew xkien ġod deserġi niltaqgħu għandna l-istorja u faqqat gwerra. Kif faqqat gwerra bejn nazzjonalisti laboristi għaw Malta u xbajna naraw għaliex għax cause we are storytelling creatures. Allora ma nistax tajt ma kenniex bżonna, teknikament ma kenna bżonn xejn. Imma teknikament kellna bżonn kollox. Il-politika ma taraħx li ma naħsibx li għandna politika u Malta. Għax inti jekk twilid ġo familja laburista, dejjem ħatibda tisma' Imma tinbidel ta' naħseb ftit. Qed tinbidel bro ta' Ftit. Issa kont wieħed minn dawk li ngħid le mhix qed arħajlek jien milux b'kombinazzjoni assoluta dak il-lossajabbat jitħajem spiċċajt iċ-chairman għaw tal-MEA, tafxi tal-MEA Film and TV Committee. Il-MEA hija bażikament l-organizzazzjoni ta' assoċjazzjoni ta' artisti f'kull qasam. U jiena minħabba mdaħħal fil-film spiċċajt iċ-chairman tal-MEA. Tal-talija qasna nafx il-losta ħanamel, immissa qed nitgħallem u qed toġobni l-ħaġa u qed ninduna li hemm xi sta jsir u nixtieq nagħmel xi ħaġa, imma qatt ma kont is it politics? It's not exactly politics, imma qed immiss mal-politika. Qed nibda niltaqa' ma' dipartimenti tal-gvern, ma' ministeri, mal-oppożizzjoni, u nibda nitkellimhom dan nies. U qabel meta konna minn barra konna narhom mod. Issa qed nibda niltaqa' magħhom personalment qed nibda nifhem kemm iktar intrikata l-istorja u kemm iktar komplessa ir-realtà. It's a whole hija dinja differenti. Issa inti saqsejtni għaw politika Malta għala Maltija, bro. Kollox għala Maltija. I mean, iva, mela, mawx politika Malta, għala Maltija. Ma jisek reliġjoni. Il-politika, imma xaħna kollox jisu reliġjoni. Kollox isma li għala l-Evangelu, li l-Evangelu. Jena lija, il-problemi li għaw Malta fil-politika, u diħa jaħarquni, u tista' taħarquni kemm tridu, il-problemi li hawn Malta, partikolarment Malta, għax u hemm pajjiżi oħra wkoll għandhom l-istess problemi, madonċi, pereżempju, il-pajjiżi dawk li nsejħulhom Musulmani hemm ħafna minn dal-problemi minħabba li r-reliġjon għadha ħafna prevalenti u b'saħħitha. Imma jiena li l-problemi li għandna Malta bil-politika u l-politiċi u kif inħarsu il-partit tiegħek ġejja kollha mir-reliġjon. Għax aħna meta konna tfal żgħar kienu jgħallmuna. Oqgħod good boy, ħajt il-prayers u Jesus ħajtik dak li trid. Itlob il-Jesus biex tik present, itlob il-Jesus biex taddim l-eżami, itlob il-Jesus biex jitik il-karozza u tasallek il-karozza. U ġi missierek jġibek il-karozza, fejn, nek tal-għallimna, be a good freaking boy, and you'll get what? Allora meta nikbru l-istess, kun bravu u l-politiku jtik li rrid. U jiena rajta di u bqajt imbellaħ. Jiena darba kont qed niffilmja rally ta' ħabib tiegħi deġa joħroġ għall-politika, insomma, u mort niffilmja l-rally. U f'daqqa waħda ġew xi mhux ma' minu hekk, ġew xi politiċi. Illi daw kien hemm wieħed minnhom kien tal-ossa naf minnu u naf li huwa rett u kien tnejn l-oħra naf minnu huma wkoll naf li mhumiex. All right, Malti għandu proverbju vera sabiħa. Kif inhi il-qasba ma ċaqċaqx għal xejn. Dik, fimt, u di l-qasba tiegħu mhux iċċaqċaq jgħinha lilha għandha drum roll, tista' tagħmel song bil-ċaqċiq li kien hemm. Insomma, imma malli daħal da. Isom qed jaraw il-qaddis. Letteralment hekk għajnejhom kbar. Letteral kull ma kellu jagħmel da joħroġ idej hekk. U jinżlu għall-kub tbajt imbellaħ. Imma dik tiġi minn kif trawwimna. Għax aħna trawwimna ħalek jien iftakar l-ommi kienet tgħidli, jien meta kont hekk qed tgħidli ommi sommi mara qaddisa men. Mara qaddisa. Imma kienet tgħidli jekk pereżempju ħanajt l-opinjoni tiegħi jew ngħid imma ħa you-question it, tkun xardit. Hekk. Għataħħa, mur il-knisja, aħna tallimna hekk, u dik edha ġodemna. Għalek għala Maltija, għaw politika, zgur li għaw politika, għala Maltija. Immet nitalmu. Hemm minnhom ma nafx kif ma qabbattom xi jaħdmu fil-film, sax Vjera tajbina t-teatru. Stars, vera tal-ostja. U istat niltaqa' magħhom. U tendona kemm huma. Madonna kemm hu tajjeb dak kif joħroġ minna mistoqsija. Jien dik taffaxxina, saqsihom mistoqsija. ċara tontos ta' iva jew le u jagħmlu lek hekk. Wow!
Jina, onestament, parti minnom tajt, nammirom, najt, this is skill, daw skillful dan nis jafu xet jamlu, u ovvjament jafu xet jamlu, imma fl-istessin un-bat, najt, imma jena dak it-tip ta' politiku timexxi li il-futur ta' ibni, ta' ulidi, is that what I want to li fassal il-futur ta' art twelidi? Diġi ma tfajt komment, eżempju, għalaw l-ħara. Il-ħara għalaw li xittrami għat ma tarawni mal-politiku, għax il-bib tal-politiċ kolla kriminali. Mux bil-fors, imma ta' u hija fis-sens, imma l-maġġor parti daqqa l-iskandlu ta' Dajwo, daqqa tal-Ena Malta, daqqa ta' il-kok ġo kazin tal-Labor bat il-min kien imdaħħal f'dil-bicċa ta' xogħol nitfawh fil-qorti, fil-ġustizzja, un battara eżempju l-iskandlu ta' 17 Black u affarijiet oħra, ejd li jint minn liema politiku għat weħel ħabs. Le, mux hekk. Ejd li jint. 110% u jina najda dejjem dik, jina dejjem ta' madwarhom. Ħanajdek ħaġa, bro. Sponsors dejjem kważi kollu kriminali. Di mux ħanajda fuq il-podcast, imma ħanajdilek mod differenti, għax ma jx għodna ħla ħesil. ħanajdlek. Malta l-ikbar, dika waħda mill-ikbar problemi li għanna. Illi Malta kemm il-darba weduna li ħajsir ġustizzja, vera ġustizzja, u l-ġustizzja, meta jinbidel il-gvern, u l-ġustizzja ma ssirx. Per eżempju, fl-87 niftakar kont tifel żgħir u kienem let kulħadd jgħid dak iż-żmien kont nazzjonalist, kont fisser kont nazzjonalist, kont tifel, kont ġej minn familja nazzjonalista, vera dak iż-żmien. Illum min jaf li ġej minn familja laburista. Eżatt, I don't prescribe to any of that bullshit anymore. But dak iż-żmien tkun tifel żgħir u kont noqgħod nismagħhom jgħidu għax il-gvern ta' dak iż-żmien Mintoff. Huwa kellu hekk u kellu hekk u kien hemm dawk, kien hemm dawk, kien hemm dawk, kien hemm dawk, kien hemm il-lossa. U telat mħarġet lajta tan-nazzjonalista kizmin tal-87 xogħol ġustizzja u libertà. Jiena għalija l-ar ħaġa għadġrat illi tawna x-xogħol, tawna l-libertà imma l-ġustizzja ma tawilniex. Allura għax ma tawniex il-ġustizzja, letteran ġustizzja mal-politiċi qed ngħid, kif għattinti ħadd ma weħel il-ħabs ta' kizmin, il-politiċi ta' wara kollha sal-lum telaw bidea ta' letteralment memx tip ta' xajdu law. Memx accountability. Accountability, bro. There's no accountability. Allora, this is the problem. Aħna għanna pajis illi l-politiċi jafu li u jessu nirranġu. Pero, u għafaċ waħlu fil-politiċi, bro. U mux il-tort mux tal-politiku. Il-tort tal-poter. Le, il-tort tijak u tijaj. Mux jekk għax tal-għajja. Il-tort tal-poplu. Għax il-poplu. Le, ma għas il-poter. ħana jek xinu t-tort. Taqla ċitazzjoni. Malta zaħira. Taf jew taf xi pulizija jew taf xi jekk. Tagħmel telefonata lem telefonata u jirranġawlek. Kien xi żmien. Tinbidel ta' dik ukoll. Kien xi żmien. Imma dik il-problema u nerġa' ngħid jien nerġa' laqqas tista' twaħħal laqqas tista' twaħħal fik innifsek għax ċempilt. Jew fil-pulizija xejnek, jew f'dak il-politiku x'daħlek għalkemm mhux suppost jagħmilha. Imma l-verità hija sistema li qiegħda ġodemna aħna ġodemna qiegħda di. U qabel ma nindirizzaw dil ħaġa għal xejn noqogħdu sejrin għax il-politiku korrott għax dak moħħxi u dak le għandna għax inti meta jkollok problema. Il-min ħankellem. Taf kif titranġa dik il-biċċa ta' xogħol. Kif titranġa dik il-biċċa xogħol? Kif ikun hemm it-tielet partit u jkun vera fakkin 100%. 100% u jekk Alla jrid l-hemmhekk sejrin u għandna bżonnu men. Żgolli għandna bżonnu. U għandna bżonnu mhux biss għax għandna bżonn it-tielet partit, għandna bżonnu għax it-tielet partit jagħti l-beżbiża lit-tnejn l-oħra. They have to get their shit together. Jinstidintom sa ma ġewx. Ma ġewx. Fil-privat kellim xi 4 nies minnhom. Fuq min jiġu, fuq min jilaqhom dejjem. Fuq min immorru. Tix taqgħod tgħidli ta'. Fuq min jilaqilhom sormhom dejjem. Pija mhux ħajmorru, mhux ħajġi. Mhux kollha ta'. X'inhu? Mhux kollha bro ta'. Xiġifieri, mhux kollha. Tgħid mhux ħajġi l-eks-Ministru tad-Difiża hawnhekk u ngħidlu isma' dak l-email li batlek jiena. Meta tlek x'inhu ma UAPs u ma kontx taf x'inhu ma UAPs. Il-Ministru tad-Difiża men, ma jafx x'inhu fucking UAPs.
Hija xi ħaġa. Le dik ħażina. Le ma dik ħaġa oħra. Le jiena mhux hekk. Ħadd ma ħajġi jaffrontani li ħadd minnhom, ħadd għax ħansibilhom xi ħaġa scoop forsi. Kemm jien nagħmel il-podcast jien nisma'ek. Alla ħares minn vera jkunu dawn l-affarijiet u joħorġux. Madonna ma nafx jiena. Ma nafx men. Jiena jitlift il-fiduċja. Nasek. Ħanajdlek. Inta fagħmel podcast. Ħanerġa' mmorru lura. U tara x'tisma' men. Oret, imma ħanerġa' mmorru lura fuq il-kolli konnet ngħidu fuq pereżempju l-komiċità x'qed jiġri bil-komiċità. Jien notajt ħaġa minn ftit war, mhux m'għandix qed ngħid dal-aħħar ġew ċerta affarijiet in the last 3-4 years, 5 years ġol pajjiż li jeżżuh il-pajjiż. Kien hemm każ minnhom partikolari għalija fil-każ ta' Defni. Il-każ ta' Defni eżżu l-pajjiż. Mhux hekk. Issa jiena kienet x'toġbok, kienet x'iddejqek, taqbilx magħha u iva jew le, jiena qaqbilt magħha u daqqa kienet iddejjaqni, nammetti, kien hemm xi ċerta żmien li Defni kif kienet tikteb kienet iddejjaqni. Kien hemm imbagħad kien hemm ċerta żmien fejn kienet tikteb ngħid għal ma tonġi dil-mara men għandha raġun. Issa parti regardless what ġieli ma kienx tagħmel sens. 100%. Jiena ngħidha għax jiena dil ħaġa li alright vittma terrible dak li ġrala and we need justice all the way mhux għalija biss imma għal pajjiż biex ikun pajjiż kif suppost għax inkella ħan intilfu u diġà we're not headed in the right direction imma insomma nsija dik. Però jien naħseb minn dara dak iż-żmien in-nies bdew jitkellmu iktar apert. Għax mbagħad biex taxxaq mbagħad daħal l-internet u sar vera b'saħħtu llum kulħadd jitkellem għajmien aħna kif qed nitkellmu. 10 years ago m'għandekx fucking ċans ħatkellmu hekk ta'. U mbagħad issa u pereżempju John very outspoken. Mela mhux hekk John wieħed mill-aqwa għandna. Inti jiena janka Ricky very outspoken, anka Bajtu Bacon very outspoken. That is whatever you think, things are happening, bro. Things are happening. Ma tistax tissajdi jamma. Le, 100%. Għax jekk ħadd tissajdi inti qed tkun bajs. Le, ma inti ma li tissajdi tagħmel klik bar żball. Bil-Malti jekk ħadd tissajdi ħadd tispara f'saqajk. Mhux hekk. Għax inti ma li tissajdi dagik. Imma jiena rajt sitwazzjonijiet fejn ikun hemm politiku ta' partit li jkollu l-gazz, għax il-gazz imur għand xi ħadd li jaf li mhux tal-fema tiegħu u jaqla baraġ u rajta bqajt imbellaħ imma l-fatt li mar għattilla l-lumenda ta' jew għal madonċi għala bibu jew fa' kien għandu l-gazz u rajta ġifieri issa jien naqbel miegħu ma dal-politiku mhux fuq kollox għandi differenzi miegħu għandi differenzi imma things are changing, but I think now it's time illi minn flok noqogħdu nħarsu lejn politiċi nibdew nħarsu lejn nfusna. Illi aħna x'tib ta' pajjiż irridu men. U jiena dejjem ngħid ħaġa Malta di l-ħaġa li irridu ninsew di l-ħaġa li fil-politika noqogħdu nħarsu lejn nazzjonisti u laburisti u tet partit. Jien naħseb Malta before nibdew nħarsu fuq il-politika fuq dak il-livell, hemm bżonn inħarsu on a deeper level. Illi Malta maqsuma u jina ek nirraġuna bej Maltin ta' rida tajba u dawk ta' rida ħażina. Għaw ħafna nies li għandhom rida tajba and they are decent people with decent values and want a good future for the country. Pero għaw ħafna illi they are not decent people, they don't have decent values, jinħbew wara ħafna affarijiet, kulur politika, ideoloġija, hemm ħafna affarijiet illi qed jagħmlu ħafna ħażen lil kulħadd. U l-qasma fis-soċjetà Maltija hija dik. Rida tajba, rida ħażina. Eżempju jiena ġieli jkellmuni ħafna soldati u hekk. Għax għamilt naqaħbib soldati l-emmolaw. U tibda tara li isma' jkun hemm min ikun irid jaħdem u jrid jagħti siemu men u jrid jaħdem bis-sew. Naf. Sawa? U mbagħad tkun hemm nies li jagħmlu l-bsaten fir-roti men u jdejqu l-ħaddieħor. Dik waħda mill-problemi li rajt men u transfers li jagħtu. Hija vera. Imma diki rida ħażina ma tnejk ħażina, rida ħażina, eżempju ta' rida ħażina ġifieri minn flok tasal għax inti tistinka taħdem u tistudja. Tasal għax għandna tfotti dak li ċajta fuq il-grada mhux ukoll. X'inhi? Keċċew fuq xi ċajta fuq il-grada, sabu skuża u keċċew. Il-min qed tajt. Dak kien hemm dak is-soldat li kien għamel żmien x'Kembri nsejt x'ismu. Ma nafx. X'Kembri minn għalija.
Mirko. Godwin. Ma nafix istorja. L-istjan sallimlu minnaw. Keċċoq fuq il-grada, ċajta kien hemm ġibdu video, għax beta ċajta kif ġitom dil-ostja grada u mbatu għadda minn ma l-grada kienet. Ġirta d-daħ vjera, nefaqu l-flus u da. Imma dik, hija tip tal-iceberg, taf kemm għandna xabar mi wiqfin, men. Li, jena, jekk irid pajis għalina safe, irid li nkun naf li ħankunu safe li fil-verità aħna lajnuna minn barra rridu għax m'għandniex. M'għandek xansu. M'għandniex biex naħdmu minn da żobta patrol boat la. Jiena darba kont għandna programm fuq l-armata, kienet jagħmel każin ta' John. Minn għalija. U kien hemm l-argument jekk għandniex bżonn l-armata jew le. Żgur li għandna bżonna. U xi ħadd minnhom qal għandek preżent naqbel miegħek. Xi ħadd minnhom qal iva għandna bżonn l-armata biex jekk għal xi ħaġa jkun hawn l-armata. Jiena ma naqbilx miegħu għalhekk għax inti ħadin għal xi ħaġa letteralment. Issa skont xin għalek kien għala xi ħaġa fil-pajis within the pajis, għandna bżonn armata. Ne, aħna biex idin imdawrin bil-baħar, mela aħna x'għandna bżonn? Vapuri. Ukoll. Indawru Malta bil-vapuri għandna safe defense. Sawa jew tista' tagħmel bħal. Imma inti tista' tinsija li aħna tista' tinsija li aħna l-armata Maltija ħatkun defense għal Malta. Insija, forget it, we're too small. Le, bro, we're too smart. We're too small. Imma we're too smart, fl-istessin, għanna mħuħ vera fucking tajbin. Le, Iva, imma. Jek taqba tara. Inġinier, xjenzat. Sawa? U ġed taħt ġifiri. Taqba taħdem sistema men, blejaj, li palla jirindom. Nistaw naħdmu għaw Malta. Imma le. Vapuri, għanna d-dokjar ta' għek nistaw nibdaw niblu l-vapuri, għanna mux naqodu nxu l-patrol boat. Imma ta' defense. Difiża, għandna bżonn difiża u hekk hawn Malta li jekk jiġi trett minn ximkien, mill-ajru minn ximkien minn fuq il-baħar. Aħna minn fuq il-baħar nistgħu nikkontrollaw kollox. Għandna l-ikbar spazju. Ma tistax, bro. X'jiġifieri ma tistax? Le, m'għandek ċans. Kif m'għandekx ċans? Inti meta tajt pereżempju. Naħxu daqs dawk miljuni f'korruzzjoni. Le, meta tajt inti defense. Kontra min, tini eżempju. Ma inti tista' tgħid. Tiġi armata oħra? Ma inti tista' tgħid. Irid ikollok armata. Putin b'sorma Alla ħana attakka l-kolħat. Alright, mela, jekk Putin b'sorma. Aħna rridu nistennew 3 sigħat għallajnu naħna. 3 sigħat. M'għandekx ċans imma xorta. M'għandniex il-min. Mela, sakemm aħna armata vera żgħira aħna. Appunto. They cannot do much regardless. M'għandekx ċans. M'għandek bżonn soldati men l-lum il-ġurnata. Aħna l'unika. Ma smajtux qal Musk qal li aħna għadna nużaw teknoloġija primittiva għaxix. Għax il-fighter jets tagħna they are man-made, man. Mux għet nużaw għal-mod. Dan argument kompletament, għet nifmek, għet nifhem ftit ċettajt, pero ma naħsibx naqbel miegħek. First of all, aħna żgħar ħafna. Ġifieri aħna. Le, is-surface area tagħna hija żgħira. Jekk ħajġi xi ħadd jinvadina, jena tkellmu xi ħadd jinvadina, jinvadina. Taf li mhu iktar. Kif ħadd waqfu? Taf meta Scorpion il-vanello tiegħu jkun potent. Meta jkun żgħir. Imma Alright, ħajtirek. Iktar ma jkun żgħir, iktar ħajkun b'saħħtu l-valur. Imma pereżempju. Għaxix. Qgħod innota, il-ħani Badger. Jew il-Wolverine. Wolverine. They're small. They're small. I am not saying. Tollok polar bear. Mela, I am not saying we won't fight. Wolverine. No, listen. I am not saying we won't fight. I am not saying that we can't hold them back for a bit. Tista' żomm ħafna. Ara, jekk taħdem sistema inti li inti tuża il-moħħ flok is-saħħa, sawa? Inti taħdem bħal fuq il-ktieb ta' Sun Tzu. Inti dejjem tkun one step ahead. Sawa? Mela lej xi qed tinħarsu. Qed tinħarsu lej drones, drone technology. 100%. Mela, issa break sekonda. Mela. Ġej, sekonda. La ħanieħdu break mela. Ħanieħdu break. Mela. Fejn konna wasalna fuq l-armata fuq drones. Fuq drones. Mela dik ta' drones vera tajba li għadek kifat. Għax inti jekk ikollok għajndom, ikollok id-drones, ikollok fleet ta' vapuri, għandek id-difiża men.
U kanna xjenzati tajbina u Malta. Għanna l-Andri Xwiereb li għadu kemm ħadem sistema ta' quantum. Ejja, naf. Għaw Malta, nibqa' mbella xi kultant. Incredibli kemm rridu nistgħu nagħmlu. Iva, imma sekonda, all right. U għandna ieħor fuq Instagram kont insegwi. Jiena qed naqbel miegħek fis-sens, qed nitkellmu fuq id-difiża. Fuq id-difiża. Naqblu li jekk aħna bħala difiża what we can do is delay. Li aħna għandna intettajt għandna bżonn xi sistema li kalla qed jinqala xi ħaġa u issa qed terġa' ssir probabilità għax id-dinja tinbidel u affarijiet jiġru. Ma nafux fejn inġibu l-flus l-ewwel. Qed nagħtu l-flus in-NATO. Mill-Unjoni Ewropea. Ġifieri hemm fejn min taf kien għamilha neutrali Malta. Sawa? U teknikament ekkadna. Insomma, ella għedin namlu parti minn NATO, għet nibatu soldati għal NATO, training man NATO, rridu nkunu konformi man NATO, ma naħsibx li għadna. Ma naħsibx li għadna. Teknikament, le, madnix. Teknikament. Ikunem bħal Roberta Mezzola li toqgħod jinnaf toqgħod telab man-nar. Bħala xiex imma. Bħal meta kien hemm il-gwerra tal-Ukrajina u affarijiet oħra u tal-Palestina, m'għandniex fucking għalfejn indaħlu aħna f'dal affarijiet men. M'għandniex għalfejn indaħlu. Għaxiex inti. Imma aħna parti mill-Ewropa, tinsix. Ejwa parti mill-Ewropa, ma dak kien hemm żewġ darbtejn kien hemm fejn seta' tieqa fil-gwerra tal-Ukrajina. Kif? Inti meta l-gwerra tkun waslet f'punt fejn wieħed minnhom qed jitlef. Tinnegozja. Sawa, di jissiba f'Sunzu, jissiba meta kien hemm l-astak, jiġifieri mill-astak ilha ġejja dil-biċċa ta' xogħol meta inti tkun qed titlef, x'ħadd ikun qed jitlef minnhom, ħajkun hemm offerta ta' negozjati. Sawa. Jaċċetta l-ieħor. Per eżempju. Ma fejn il-figura tal-Ukrajna? Ħadtik eżempju ieħor. Fejn kien hemm din l-opportunità? Kien hemm darbtej l-opportunità. Meta kien darbtej, darba meta kien hemm ir-Russja minn fuq u darba meta kien hemm l-Ukrajna naqra minn fuq. Sawa, mela kien hemm darbtej għal trattati għal negozjati u qatt ma waslu daw. Għal xiex ħabba ligo. Issa, mhux ovvja. U di għaxi xedha minn qed jippuxja dil-biċċa ta' xogħol. Qed tippuxja l-Amerika u n-NATO biex ikun hemm bażi viċin ir-Russja biex jekk ħares qatt tqum ir-Russja daw għandhom bażi viċin. Issa x'qed jagħmlu? Ma rnexxilhom jagħmluha fl-Ukrajina, qed jibnuha fir-Rumanija u li ħadd mod jinduna x'inhu jiġri. Qed jibnu l-ikbar bażi tan-NATO ġol Rumanija u r-Rumanija ma jridux biċċa ta' xogħol għax inti fejn ħajattakkaw l-ewwel post. Hemmhekk jekk ir-Russi jekk qegħdin wara l-bib tagħhom, inti hemmhekk ħadd attakka. Mela x'għandek inti? Da meta waqa' il-ħajt tal-Ġermanja ta' Berlin kien hemm trattat li jisma' ir-Russi ma ridux armamenti ta' ħadd ieħor viċin. Fin-90s Putin prova jingħaqad ma' NATO u ma ċċettawx laqqas dan. Mela minn fejn ġejja il-problema ġejja minn naħa tan-NATO, ġejja minn naħa tal-pajjiż. Mhux ovvja jekk dar irid jissieħeb man-NATO, irid jissieħeb magħhom. Imma huma ma ċċettawx. Ara jiena ħanajdlek ma nafx biżejjed fuq dan is-suġġett, imma nimmaġina ma nafx ta' Ara. Illi Putin, nitkellmu fuq Putin. Putin mhux bniedem mill-laqwa fem, għaxa. Le. Kif titkellem kontra Putin, tisparixxi. Le, nitkellem fuq Putin. Rrid jidħol fin-NATO. Putin. U n-NATO għalulu le. Le. Issa sekonda. Jista' jkun l-NATO raw kif ħadem Putin biex wasal fej wasal u jgħidu u qalu isma' da mhux ma nistgħux inħallu jidħol fl-Ewropa għax da wara kollox kif jopera. Kieku aċċettajna. Bħala dittatur. Fimt? Jistaj, le, ma etnajt. Irrelevanti. Ma nafx, ma jistaj. Irrelevanti għax kif imexxi l-pajisu. Kif ħajimxi mal-pajizi l-oħra. L-importanti. Inti jekk għandek ismani, għandek il-rizorsi. Stajna, il-negozjajna mar-Russja. Sawa, il-Russja għandha l-qam, għandha titanium, għandha petroleum, gas, għandha l-uranium, għandha kollox, men. Għandha rizorsi kollha. Fimt għalhekk ġi għala zobbu. Imma sekonda. Putin l-lum ċara. Again, ma nafx bizzet, ma li naf. Illi dana il-wahda irrit. Jerġa' jaqqat is-Soviet Union. Le. Yes, mux le. Le. Ma jistax jagħmilha.
M'għandux ir-riżorsi. Le, sekonda, m'għandux ir-riżorsi. M'għandux ir-riżorsi. Issa nafu li m'għandux ir-riżorsi, għax issa nafu. Għax kollox outdated għandu. Eżatt. U ma kienx dak il-skop tiegħu. Ma kienx dak l-iskop tiegħu. U ma jrid xejn, u jrid li jisma' ma rridx għall-NATO taħt il-bib tiegħi. La intom ma ċċettajtunix. Ma rridx in-NATO wara l-bib. Fimt? Kieku żammew ma dak il-ftehim. Ma kien jaqala xejn. Taħseb? U 100%. Taf l-Ukrajna taf kamandata tiflus il-Russja jew le. Ejja ma nafx. Allura, għala di kollha propaganda men. Qed ngħidlek jiena. Di li tarax Zelensky għal Madonna hero. Mhuwiex hero men. Huwa qattil. Bħalma huwa qattil Putin. Għarajt l-ego tagħhom it-tnejn. Qed iwassal. Ma nafx biżejjed. Qed iwassal. Biex miegħek ma nafx biżejjed. Qed iwassal biex daw. Argumenta kontrik fuq. Biex daw mhux qed jilħu kompromess. Naħseb, Fim, Putin għaset jibat il-soldati tijaw. Putin għet jibat il-nis għalla minn Nord Korea, men jġildu. Appuntu. Fim. Ma, għena raw fuq livell vera sempliċi, bażiku. Int għandek il-Putin, il-ċina u l-Pyongyang, il-Nord Korea. The three remaining, or rather three of the biggest remain, u saftitilu krem Bashar ta' Sirja. Dawn huma kollha kemm huma dittatura. Dittatura. Ġifieri daw, jekk inti tajt kontra l-gvern, probablement għal iġiġ bruk ma tajrok xiex zejt, nafu għadi, veru. Jekk għal madonċi jinnaf, ikollok opinjoni, Putin kulħadd jaf, wieħed ġi avvalena tam, liħor waqal aeroplan, liħor hekk. Putin hekk jaħdem. Is-sajt li trita għandna fuq il-NATO. U il-naħa l-oħra għandek il-NATO. Fej nistgħu npoġġu fuq podcast, bro. U ngħidlek ħaqqal madonċi l-gvern korrott, men. U nista' ngħidha dik. U għada noħroġ barra, immur mal-familja ġa restorant, u ma ġara xejn. Issa tiġix tajd, jiena ma jpurtanix. Kif għana ġrajdek, xejn mu perfett. Inti mux we are an imperfect creature, we have imperfect systems. But, I subscribe to the Western philosophy of imperfection. You know, free markets, free will. Għanna free will? Well, that's something. Free will was the wrong one. Free markets. Xejdu l speech għaw. Speech. Free speech u għek. Sawa, relatively speaking, tajli xejmu free speech għax jistaw jifottu għis-CIA jamlu għek, is-CIA jamlu. Ejja, vera 100%, bro. Imma inni preferi għal-madonċina inkunnex l-Amerika. U fej għandek 700 program jitnejku bit-Trump left, right and center. U ma jiġri xej. U ma jiġri xej. U tkun għanna r-Russja għajnu f'skelma minn fuq Putin u jisparixxi. So, regardless, Putin doesn't want NATO on his doorstep. Exact. Why does NATO want to be on Russia's doorstep? Could it be because tiek tħares la istorja tar Russja minn wara żar ir-Russja dejjem tipprova jew Finland, jew Estonia, jew Poland, tipprova tieħu u issa qalu isma' bro, ir-Russja at inception sakemm hemm xi ħadd hemm fuq li kellu x'jaqsam mal-KGB, ma li n-nies tiegħu kemm madwaru kollha ex-KGB għala bibi ħanitfawlu bażi fuq il-border. Jista' jkun. Issa jiena I'd rather have NATO with a base on Putin's doorstep u jgħid li l-lost jajrit milli jkolli l-Putin ġol-Ewropa. Full stop. Daw għas il-bombi nukleari men ma tajbin tijaw. Forsi għandu supersonic missiles? Bro, imma issa nafu għadik għax waqqa n-nejk fl-Ukrajna, waqqa wahda n-nejk big time. Hija mux għekket nejna kien. U kisser il-pajizu. ċoħe, men, kisser il-pajizu. U ħanajdek għalix kisser il-pajizu. Regardless se xidri fl-ekonomija, innota xed jiġri f'daqqa waħda. Malli isset naraw li l-Russja mhijiex as powerful as we thought it is. Kulħadd qed jara. Imma xiex. Għal xiex. Għax ma kienx skop tiegħu li attakka id-dinja. Jien għandi teorija fuq għadik għaliex ir-Russja mhix ħaqana, nieħodok fiha, mela ħanajdlek għaliex. Mela, ir-Russja waqgħet għan-nejk big fucking time. Għax ir-Russja kellha reputazzjoni li kienet waħda mill-iktar pajjiżi
kbar għanna l-Spetsnaz, l-Special Forces tagħhom, il-Paratroopers tagħhom, is-submarines, kellhom l-ikbar submarines. Kellhom l-ewwel satellita, l-Sputnik. Eżatt. Allura inti meta titkellem fuq ir-Russja, dawk kellhom fi żmien is-Sovjet dawk kellhom xi flotta ta' tankiet tal-gwerra ta' xi alla 26,000 ta'. Missa m'għandhom bżonnhom, ma kellhom bżonnhom huma. Ismani, allura, issa xi imma dik mhux hekk tittajt, issa nnota xi jiġri f'daqqa waħda. Kulħadd qed jitkellem fuq rearming. Kulħadd qed jgħid jekk isma' r-Russja jekk taraw pereżempju il-Baltic States qalu ddikjarawha di. Qalu jekk aħna naraw li l-Russja ħaterbaħ fl-Ukrajina, aħna ħanitlu. Għax we will be next. Tinsiex, bro, inti ma missejx magħha alla hekk, dawk missew magħha hekk, dawk ar-Russja darba ġiet għandna għandhom. Għaltlhom isma' jew ħadħallu li ndaħħal l-armati jew sewwa jew ħan nattakkakom. All right, daħlu l-armati u ħadu over. Hemm ħafna stejjerek, ir-Russi għalhekk ma jafdawhomx. Polonja, issa x'qed jagħmlu? Il-Polonja qed tiftaħ il-liva, Sweden qed tikkonsidra tiftaħ il-liva, Finland fetħet il-liva, il-Baltic States ġalesti mobilizzati biex jitlu. Iċ-Ċina qed tgħin ir-Russja però hemm skopi oħrajn. Pyongyang qed jgħin ir-Russja għax ir-Russja ħattih il-ikel hemm xi tip qed jgħidu li hemm xi tip issa żomm sekonda, però x'qed jiġri? F'daqqa waħda kulħadd titqajjem rixu fl-Ewropa, għaliex imma? Ħanajdlek għaliex. Għax for a very long time, Russia was the big bully of Eastern Europe. Issa f'daqqa waħda Eastern Europe għatajt, daw mhux b'saħħithom għal-Madonni, mela nista' noħodha lura dik. Dik il-bitċart li ħadli Joseph Stalin qabel it-tieni gwerra dinjija għall-anvadini u kellintijielu għax ma kellix saħħa, issa dawn m'għadhom b'saħħithom, mela ħanu żgħar l-iskuża. U kollha tiqum, in-nota kollha tiqum. Mhux ovvju, u għandhom raġun, ħalek għax għandhom raġun. Jekk jien niġi fir-raħal tiegħek bro. Sewwa għandna minn fejn inti? Ormi. Niġi ħal-Ormi għandna. San Giorgio u San Bastian. Niġi ħal-Ormi San Bastian. Għal-Madonċi, Sinjurunu għandi s-saħħa għandi l-masil. Ngħidlek dil-knisja tiegħi barra. X'għan għamel? Ħuda l-knisja. Ma nafx, noħodlok nofs ħal-Ormi. Ejja, forget it. Malli tinduna jimmandi s-saħħa nofs ħal-Ormi tidalura għal-Madonċi. U hekk qed jiġri, issa iċ-Ċina, missa iċ-Ċina tinduna li r-Russja mhux b'saħħitha, iċ-Ċina ilha ħafna għandha issue mar-Russa fuq is-Siberja. Għax is-Siberja is very, very wealthy. Very wealthy. Għandhom kollox fis-Siberja. Is-Siberja ma kienx parti mir-Russja minn dejjem. Ta' Siberja rebħuha r-Russi letteralment daħlulhom u ħaduha. Issa tjerġgħu jqumu Siberja virgin territory hemmhekk the last great wilderness in the world qiegħda parti mill-Amazonja, hemm parti żgħira x'imkien lejn il-Bulgarija. It's known as one of the last great wilderness in Europe and the biggest vast wilderness uncharted laqas hemm mappa is-Siberja. Anki l-Alaska. L-Alaska wkoll, Dawk il-partit. Dawk il-partit. Issa iċ-Ċina ilha biex trida lura s-Siberja għax mid-dera s-Siberja jew kienet parti miċ-Ċina, jew kien għax taqsam maċ-Ċina fil-passat. Issa ċ-Ċina tara l-Russja weak. Putin għalhekk tfotta mhux għax għandna l-ekonomija, għax daqqa waħda da wera illi mhux vera huma b'saħħithom kienu qed jaħsbu. And the world order is changing and it's changing. You can see it because of that. Illi f'daqqa waħda the high school bully indunajt illi da paroli għandu alla m'għandu xejn. Għax mar jattakka għal-Madonċi tifel fl-aħħar bank tal-klassi u daqallu inżabba bejja ħaqqana u wariħ kemmu tajjeb. And another thing. L-Ukrajna, they practically invented drone warfare. Le. They invented it, bro. They invented it. Le, bro. Ħanajlek, it was there before. They were experimenting with it before. L-Amerikani kellhom taħ imma daw xe. L-ewwel drones li ntużaw taf minn fej. Minn fej? L-Iżrael? Le. Mela. L-Libja, l-gwerta l-Libja, killer drones. Killer drones? All right, għandu għandek raġun, imma what these guys have done. The way these guys have advanced technology li dijat li għandhom bija. Le, Iva, nux le. Ma tafx għandhom l-Amerikani, bro. Ma tafx għandhom l-Amerikani. La, ma nafx għandhom l-Amerikani. Jinnaf li l-Amerikani l-om jesperimentaw ħafna. L-Amerikani għandhom drone. Fih daqsa sfur tal-bejt. Eżatt, il-swarm. Itajjar l għala daqs-dil-kamra kolla, They swarm, yes, 100%, I know, but what Ukrainians have done. Il-Ninja Missile, taf li minn Ninja Missile? Ta' min il-Ninja Missile? Tal-Amerikani.
Għad bulok din naf li mi. And it's a blade. Mela. Mela, dik naf bija. Dik għajja Hellfire, minn flok għanda warhead għanda blade. Blade. Tinfaqa, and you just vanish without explosion. Le, naf bija. Le, what I'm trying to tell you is, illi Ukraine has changed the face of warfare because alright, enajdu, naf per esempio, l-Izraelani l-om ħafna jesperimentaw bid-drones, l-Amerikani u koll, il-Ċinizi u koll, imma ħat minnom ma kellu l-opportunità jużom bil-mod kif użawhom daw. U daw warew ħaġa lid-dinja u diħat taffetwa ħafna. L-lum, it's not the big money that's gonna win you the war. Xorta mux ħajrbħu tal-Ukrajina ta' kontra Russja, jiridu u kompromess. La 100%, jena, there's no way in hell illi l-Ukrajina ħajrna xila telep ir-Russja. M'għandix fucking chance. M'għandekx fucking chance, però huma diġà rebħu. Il-fatt li number one inaqdet il-West warajhom. Number one, dik diġà rebħa. Per eżempju, dik ħoħra. Kemm ħaddhom imma? Ejdli inti, kemm ħatibqa' titfa' riżorsi? Il-West. Trump għalli ħajwaqqaf il-gwerra. Għalli u ħajwaqqaf il-gwerra, issa xjajtu xjamel, u jishtiq waqqaf il-gwerra. Forse ma naqbilx ma kollox ma Trump, jena. Imma fuq eżempju ta' dil-bicċa xogħol tal-gwerra u hekk naqbel. Issa x'ħaj jiġri? Trump għax ixtieq jaħdem dil-bicċa tax-xogħol. Ma żmien l-Ewropa ħad tiġi f'reċessjoni, issa tara. Imma kif għaliex? Biex inti ħajkollok l-Amerika on top tin-negozja f'daw l-affarijiet u titfaxxol u tagħmel ġedaw il-postijiet u ħatqajjem l-Amerika fuq tagħha u aħna nqebgħu kif aħna. 100%. Ma minix ċert, ma nafx. 100%. Ma nafx, jiena mhux hekk ngħid, jiena ngħid li the game. Għal xi jridu jidħlu l-Ukrajina, l-Amerikani. Hemm ħafna flus. Mhux hemm il-flus. Jien fil-ħobs naħdem. Hemm il-qamħ. 35% tal-qamħ tad-dinja kollu minn hemmhekk ġej. Bħal meta l-istess bħal Ruma u l-Eġittu, bro. L-Rumani għaliex ridu għal-Eġittu, għax l-Eġittu kienet il-bread basket of the Roman Empire. Min jikkontrolla l-Eġittu, jikkontrolla l-imperu, għalhekk għana kien ħafna problemi meta laħaq il-xismaw il-neputi jew xi ta' Ċeżri u mbagħad mar imħabba ġiet kontra Kleopatra u Marka Blad dik that was the bread basket minn hemmhekk kienet tujti kol Ruma. Issa u kemm żmien ma somma ħadd forget. Yes, I know. L-Amerikani għal madonċi it's clear as daylight. What did they do? NATO użat l-Ukrajina biex kisret ir-Russja. 100%. Imma kif ġrat, għall-ewwel ma taħlux. Meta bdew jaraw li daw qed jiġġieldu and they're holding their own. They identified an opportunity, tawhom biżejjed riżorsi mhux biex jerbħu imma biex il-gwerra titwal kemm jista' jkun. Għax iktar ma titwal il-gwerra, iktar ma Putin jibgħat armi u affarijiet u l-ekonomija u sanctions. It's basically geopolitics. No one is a saint. No one is a saint. What I'm saying is that no one is a saint. I choose the saint that gives me an illusion of freedom against the devil that will come for me if I say something that he doesn't like. And it's always going to be like this. It's not going to gergru najdu, le bro, għanna jienek torqod li mal-mara noqtlok, jekk rrit il-mara tijak nifansja l-kit fajla ħana kifna biex nħodilek, jimma namiliex, imma tiġri. Għax aħna dak il-kreatura. So the best we can do is build a framework that is as benign as possible, as just as possible, as good as possible. And I think the West and NATO is the way to go. As opposed to fucking dictatorship, fear, terror, and assassinations in the dark, l-artisti ma jistawx jitkellmu, kodba li ma toġobx il-plistat ma jistax jiġu publikat, Madonna. Imsmani, il-West qatlet nis ta' Skur, u ħatkompli toqtol nis, il-CIA ħerba għamlet. Mux għalek Imma, if you live in a jungle, bro. L-ikbar massakru ta' fejsar, għamluħ l-Ingliżi waqt it-tieni gwerra dinija, meta qatlu ma nafx xi 300,000 Indjan bil-ġuħ għax ħadu l-ikel kollu għas-soldati. Dak massakru li ma jissemmix. Inti taf il-massakru ta' Stalin fuq l-Ukreni? Fuq l-Ukreni jgħamela. Il-Madonna, taf kem qatel l-Ukreni Stalin. Meta kien tafa dawk in-nies ġodi fuq dik l-island. Eżatt. Dejja ħad iġri. Alright, l-Ingliżi għana mhux perfetti. Le, l-Amerikani perfetti. Assolutament. Il-Izraeljani, sajn l-Izraeljani ħobbhom. Il-Belġjani perfetti. Għara kem qatlu nies il-Kongo. Ħabba l-akstu. Ħatmu perfett, bro. Ħatmu perfett. And if you're on the receiving end, ħatweġġa. Ekku. Imma l-verità illi between
totalitarianism and the illusion of democracy. Anka, let's call it the illusion of democracy. I prefer the illusion of democracy. Ma ta' demokrazija tmur ħażin. Imma mhux kollox ħajmur ħażin. Hemm il-problemi sieħ. Ġara kohra qabel ma mmorru. Aħna ngħixu l-univers għandu ċiklu. And it's a cycle that works on every level. Birth, growth, maturity, decay and death. And then the cycle starts again. An idea, a political idea is born. A religion, it's born. When it's born, everything is great. The hearts are opening. And then it starts to grow. Tibda tinxteret ma' d-dinja. Fimt minn l-apostli. L-apostli bdew jivvjaġġaw. Eżempju ta' Fight Club. It's the same concept. It's the same concept. Tiltqajt ma' mara. Il-loss l-ewwel xarej 3, il-ġenna, bro. L-ewwel 6 xhur il-ġenna. Mbagħad tibda tikber ir-razzjoni, jibdew tiltaqa' momma, tiltaqa' mazzija, tibda diħel idea. Mbagħad birth, growth, mbagħad għand maturity timmatura, mbagħad tikkalma r-relazzjoni, tiġi qisha tippjana. Mbagħad tibda tiddikejja r-relazzjoni, għax ħadd jibda jqumlek hawn, jibda jqumlek hemm, titara dik. Ma jfissirx you can't make it work. Fimt? But eventually it will decay and death. Il-ħajja l-istess, inti twilet tkun b'saħħtek. Tibda tikber, timmatura, tibda tara kollox, jibda jħodlok kollox, il-ġisem jibda sejjer, moħħu jibda sejjer u tmut. L-univers, il-xemx, tibda tikber 100 miljun sena, it decays and that is the cycle of the universe. So you can never have something that's great forever. What you can do is have the best alternative. And the best alternative is democracy. And our job, and I'm not saying that democracy should be there forever, or it should be the same democracy that it was 3 years ago. Ġifieri, per eżempju, jiena nemmen li d-demokrazija kif ngħixu għallum għandna bżonn inħarsu li qasew u nitwikjaw ftit, man. Mhux hekk hemm għalha żgur li hemm bżonn. Hemm bżonn impoġġu bli isma' id-demokrazija kif qed taħdem bħalissa mhux qed taħdem. Kif nistgħu nagħmlu biex naraw illi min qed jivvota jafa xi qed jivvota, mhux għandna jivvota għax għal madonċi jara aħmar jew jara blu. Kif jiena inti jekk inti pereżempju nemmen jekk inti ħatiħu għal madonċi liċenzja biex issuq. Biex tiżżewweġ tmur kors ta' kana u jtuk il-permess tiżżewweġ, imma biex tażel il-futur ta' pajjiżi tista' tkun ħaqqal madonċi tuba li ma tagħti każ xejn. U tivvot, iżabbab, le, biex tieħu l-vot, bro, you have to earn it. Tittamil eżami, ħatiħu l-vot. Tajd li ma jista' jkun hemm il-ħaxi f'kollox, imma xorta hemm il-ħaxi u hemm il-fottimenti. What I'm saying is that you choose the best alternative. Naħseb qabel l-eżami hemm bżonn nedukaw in-nies. Hemm bżonn edukaw in-nies 100%. Imma jekk tagħmel eżami, għax inti biex tagħmel eżami bil-forsi tiġi edukat. X'qed jgħid il-Partit Nazzjonalista, x'qed jgħid il-Partit Laburista, x'in sar fin-1937, x'in sar fimt. And you start learning. Is it the perfect way? No. Maybe. I don't know. But all I know is something should be done. Because yes, il-demokrazija għandha problemi kbar. Pero ħafna ħjar għal-Madonni minn. Ejwa, le, mid-darba werfu. Eżatt. And I subscribe to NATO. Għasek. Għamilli għal-Madonċi r-Russija. Sorry. Għax il-Russija u xinu. Favor il-Russi. Le, naf li mitri għattajt li għasjen, jena minx kontra r-Russija, għandih bib Russi ħafna u l-diskutu jgħidu li kontra Putin, għanna għed minnom pro-Putin il-ġenerali aħħar naqlalu najdu basta. Naffujat u kol meta jarani li puxlana ħoj. Xit fissa? Puxlana ħoj! Ejja, danka jgħalmu li dik. Lew ħagġa jgħalmu li dik, puxlana ħoj. Xit fissa dik? Eċ ħagġek, eċ ħagġek. Illa kem ħaddu għaz, bro. Għaddu għaz, jena sa' għawek. Le, saril. Grazie, Carlos. Proset, bro. This was a fantastic conversation. Meta trid, brother. Fantastic convo. Thank you. Grazzi s-semija tal-li seguna dejjem, nispera li sibtuha tajba. Thank you. Ma nafx imma baski. Għajjejt. Għajjejt. Twila kienet. Il-lost għajjejt.